Nilqawkom għal dan il-podcast, dan l-Juventus Club for Amore podcast edizzjoni speċjali. Illum kif qegħdin taraw għandi tliet mistiedna miegħi, ħankunu qegħdin niddiskutu ma' membri presidenti differenti tal-klabs lokali tas-Serje A ġewwa Malta. Nixtieq nibda billi nintroduċi daqsxejn il-mistiedna li ħajkolli miegħi llum hawnhekk. Għandi il-Daniel hawnhekk mill-Milan Club Malta 1979. Għandi miegħi lil-Kert mill-Lazio Club Malta 2022 u għandi miegħi lil-Luke mill-Roma Club Malta 1973. Ħanibdew hekk, dan nibda minnek. Tagħti daqsxejn introduzzjoni tiegħek innifsek, tintroduċi daqsxejn ruħek u l-klabb li qed tirrappreżenta llum. Daniel Buġejja, President tal-Milan Club Malta, għar raba staġun issa, Mr. Żball. Ġejtaw f'isem il-Milan Club Malta 1979, l-unika supporters club li għaw ġewwa Malta tal-Milan, jekk wieħed jeskludi lill-Milan Club ta' ġewwa Għawdex. Stazzjonati fil-Ħamru, wieħed kun jista' jagħmel kuntatt magħna fuq social media normali. All right. Kelba Dakkino, first of all, thank you tal-istadina. Kelba Dakkino nirrappreżenta l-Lazio Club Malta 2022, il-President tal-Club. Club relativament ġdid, ġi kompost bejn Lulju u Awwissu li għadda. Ovvjament club żgħir meta mqabbel ma' Milan, Juventus jew Inter li huma l-iktar tliet clubs kbar fl-Italja, ovvjament hawn fanbase qawwija Malta tagħhom, però qegħdin grupp ta' membri niltaqgħu għall-lob, nieħdu pjaċir flimkien insegwu l-Lazio li huma t-tim li aħna passjonati għalih. Luke, fissem il-Roma Club Malta wkoll 1973. Thank you wkoll tal-li fil-istimentuna. L-ewwel sena tiegħi parti mill-Kumitat tar-Roma. Dak kollox isir. Palissa din inħammru, bidna premises mill-lux ukoll. U bħala l-ewwel sena hija parti mill-tipo marketing, nifforsew naqgħu fuq communication social media. Dak li żeltni. Sewa. Nkun bil-ma tema ta' introduzzjoni, nerġgħu nibdew id-darba nista' forsi nibdew minn Luke. Għalġu żomm mar-Roma, Luke, kif nibda l-imħabba mar-Roma u l-plej favorit li bes il-flok tat-tim tiegħek. Mela. Forsi naqa' drammatika, l-risposta ma naħseb li isa xi ħaġa li kienet ġo fija, jien iktar nista' ngħid kif ġejt exposed għar-Roma aktar milli kif ġejt għax illum nħossni il-romanist ħajti kollha jiġifieri. Bdejt inżomm ġejt exposed mir-Roma fi żmien tal-06 fejn tidħol il-World Cup u hekk u kellek players bħal Totti De Rossi u Perrotta li kienu ovvjament Totti kien iktar isem iktar minnhom. Fejn isek iktar bdejt isek nieħu gost u nħobb il-logħba tal-futbol through dal-players. Ovvjament isek meta jkollok klabb bar-Roma għandek plejer daqshekk kbir. Ġejt verament nħobb it-tim, issa onestament issa xi ħaġa naturali llum nħossha u l-iktar plejer li jogħġobni jeżel ovvjament hemm Totti De Rossi naħseb ma sax tagħmel wieħed minn għalih, jiġifieri mhux ħajlek isem wieħed imma ħanajdlek dawk it-tnejn. Jiena bdejt nżomm mal-Lazio, jien imwieled fil-1995, il-childhood tiegħi l-earliest tiegħi kien l-aqwa perjodu tal-Lazio fl-istorja tagħhom. Allura tkun tifel bħal naħseb kulħadd sakemm ma tkunx iżomm mal-istess tim li missierek jew xatt fil-familja jżomm miegħu. Bdejt nżomm ma' tim li kien qed jirbaħ dak iż-żmien. Taf kif il-Lazio bejn 95 u 2002 u 2004 rebħu 7 tazzi. Allura whilst growing up, jien bdejt nara-Lazio jirku ħafna. Però fanera fiktar milli għax bdejt nara-Lazio jirku għallra bdejt nżomm magħhom jien kont nilgħab goalkeeper ta' żgħira u kont nilħaq ħafna l-Peruzzi. Peruzzi ġie mal-Lazio wara li rbaħna l-lig ta' 2000, ġifieri iktar wara li trabaħ l-lig ta' 2000 bdejt nżomm mal-Lazio jiena grazzi għal Peruzzi. Allura kif kolli nsemmi plejer biex nirrispondi l-mistoqsija tiegħek il-plejer favorit tiegħi ta' kull żmien tal-Lazio huwa Peruzzi. Sewa, Daniel. Jiena inqas romantika minn sħab. Jiena mistieri mal-Milan, ex-President tal-Klabb ukoll.
jiena twilit fl-80s, ġifieri rajt li jara Berlusconi, ġifieri 33 tazza fi 30 sena insomma jew xi ħaġa hekk. Nimabba il-Milan, jiena nħobb ngħid li ġew waħda għandi il-Milan. Jekk ħantajli plejer favorit tiegħi bħal kulħadd ngħidlek Van Basten, ngħidlek Maldini, ngħidlek, però meta kont żgħir forsi għax inħobb daqsxejn l-ispettaklu kont inħobb ħafna Savicevic. Niftakar jagħmel dribble fuq Maduma ngħidu jiena. Dik hija l-istorja tiegħi, inqas romantika, forsi passjonali ħafna ħafna. Imma għalhekk insomma l-Milan. Forsi biex nagħlaq daqsxejn din il-mistoqsija minn naħa tiegħi. Jiena fil-familja eżempju missier ma tafx sewu futbol. Dik il-verità ġifieri. Ommi tgħid li meta kunu għadhom żgħar kienu jsebu l-Juventus, però ġifieri. Però qatt ma kienet waħda xi kanita daqshekk, missieri xejn. Ġifieri nagħmel li jien twilit Juventi, għax minn dejjem niftakar ninżomm mal-Juventus, m'għandix idea kif. Anzi, dejjem għamettilkom jisni dejjem twilit Juventi għax bħala plejer ikolli jitli Buffon. Buffon u għed mill-idoli tiegħi jiena nħobbu ħafna. Dejjem hemmhekk baqa' magħna meta nżilna Serja B, jiġifieri, anke l-karattru leadership skills jew nagħmilha ħafna fuq hekk. So kolli ngħid plejer favorit li bes il-flok huwa Buffon. Nagħlqu dak il-mistoqsijiet introduttorji hemmhekk. Nixtieq nibda fuq suġġett li għadu kemm spiċċa tazza tad-dinja. Il-Qatar, ħafna kontroversja, però naħseb li kienet waħda mill-iżjed World Cups eċitanti. Tkun ġew sorta ħafna goals, kellna sorpriżi wkoll. X'taħsbu ġenerali fuq it-tazza tad-dinja li segwejna? Il-kontradik ta' mill-ewwel, mela. Il-World Cup dejjem tkun eċitanti. Ħanibdew hekk. Ħanibda ċara forsi jien ma nafx intom imma kulħadd jaħseb għax aħna iż-żomm mal-Milan, Juve, eċetera, eċetera, żomm mat-Taljani. Fuq bażi personali nissimpatizza l-Taljani, però minix mat-Taljani u ma jien mal-Libda Nazzjonali. Ġifieri nieħu biex il-futbol. Però ħafna nsew, pereżempju meta l-Korea rebħu l-Ġermanja, meta l-Korea qalgħu lit-Taljani, kull World Cup jekk tqgħod tara l-istorja dejjem kienu sorpriżi. Il-Kroazja ftit snin ilu kienet sorpriża. Ġifieri jagħmlu xogħol il-Marokk li huwa xi ħaġa sabiħa ħadd pjaċir. Saret qabel minn dik oħra. Ġifieri kien hemm World Cup minnhom anke l-Ġapan rebħu xi logħob. Ġifieri ħafna jgħidu għax dik kienet World Cup partikolari. Kienet World Cup għalija, kienet World Cup normali li kienet partikolari għax kien fix-xitwa għalina, għalihom hemm. U l-ammont ta' gol saru għax żdiedu t-timijiet. Meta komparata ma' Franza ta' 98, ta' 98, il-timijiet kienu inqas, xorta saru ħafna gols dak iż-żmien. Ġifieri d-darba saru 172, fi Franza saru xi 20 inqas ikun żball. Ġifieri kienet World Cup sabiħa bħal ma kienet kull World Cup. Għalija personali u anke statistikament. Jiena naqbel ma' Daniel sa ċertu punt. Naqbel li f'kull World Cup kien hemm sorpriżi, so m'għandniex għalfejn naħduha bħala xi xokk li għax kien hemm numru ta' sorpriżi f'dil World Cup. Però li rajt differenti f'dil World Cup u nagħti pjaċir iktar li l-maġġoranza tat-timijiet labu futbol propożittiv ħafna. Ġifieri ħansemmi tim pereżempju li ma ġabx punt wieħed il-Kanada. Daw jekk skurjaw ballu wieħed jekk niftaraw mal-futbol li bdew jilagħbu fil-group stages, mal-Belġu kellhom performance tajba, mal-Kroazja kellhom performance tajba. It-timijiet kollha provaw jimponu l-logħba tagħhom. Allura l-logħb kien iktar attrajenti, kien iktar entertaining. Kienx hemm Italjani jiddefendi. U għalkemm il-Marok kellhom stil ta' logħba li forsi huwa defensiv, ħansejħu defensiv, għalli jaħarbu. Però l-kwalità kienet ċorta bil-ballum, meta kellhom joħorġu bil-ballum, dew jippruvaw joħorġu bil-ballum. So it-timijiet kollha kellhom dawk il-numru ta' players tekniċi li għenu biex il-logħb ikun iktar ta' kwalità u isbaħ għall-ispettaturi li qed jaraw il-logħb. Naħseb il-World Cup għalija, inti semmejt punt fuq il-kontroversja u li saret fi żmien Diċembru għarajt. Imma naħseb tirrappreżenta kemm sabiħ ovvjament il-logħba tal-futbol għax kif qatt inti il-World Cup dejjem għandu dik l-emozzjonijiet tagħha dejjem partikolari imma
despite dik il-kontroversja kollha tipo kienet vera turi kemm sabiħ bil-logħba ġifieri. U jien naħseb din il-World Cup komplet tikkonferma l-fatt li t-timijiet nazzjonali qed joqorbu lejn xulxin in terms of qualità. Naħseb jien hekk għadda. Illi kull World Cup kien hemm is-sorpriżi vera sewwa. Però naħseb it-tip tal-lob li rajna u l-kuraġġ li rajna minn ċertu timijiet li mhux soltu jaslu, ma nafx naqblux miegħi ma rajna timijiet bħal qed ngħidu. Il-Kanada eżempju mal-Belġium kellhom logħba tajjeb ħafna. Il-Morokk u rew dak il-kuraġġ li jilagħbu anke jiddera defendew, però kellhom il-kuraġġ li jattakkaw fl-aħħar mill-aħħar kollox waslu hemmhekk. Li ma nafx naqblux miegħi li isu il-livell nazzjonali, internazzjonali qiegħed joqrob. Ma nafx Grazzi għal ħafna players minn daw il-pajjiżi li qed jiġu esportati ta' żgħira f'pajjiżi oħrajn. Ġoli kbar qed iġibu esperjenza coaches li huma minn nazzjonalijiet li huma tradizzjonalment iktar ta' kwalità ngħidu hekk. Iva, naħseb internazzjonali u kif qal Kert il-nazzjonali daħlu f'rashom isma' morru World Cup nilagħbu logħba tagħna mhux ħaniddefendu biex inġibu draw biex ngħidu ġibna draw mal-Arġentina, tas tipiku Saudi Arabia. Labu rebħu ma ddewx, imma kienet xi ħaġa iva dik naħseb iva għamlet differenza kbira. Fil-fatt wieħed mill-iktar timijiet naħseb nistgħu forsi fuq il-punt li qed inti huwa l-Ġappun. Il-Ġappun kellu kien f'grupp tqil ħafna lab il-logħba tiegħu. Jiġifieri id-dinja tixkiela. Fil-fatt, insemmejt Saudi Arabia mal Arġentina, dik kienet mistoqsija li dana. L-dubju kienet l-isbaħ naħseb finali, jiena reċenti li kellna xalaħ ta' goals. L-Arġentina żiedu t-tielet stilla sa fuq il-flok. Ura l-ewwel telfa fuq ta' Saudi Arabia tal-Arġentina. X'għadha minn moħħkom, ovvjament l-Arġentina kienu wieħed minn favoriti. X'għadha minn moħħkom dejdu jiena qed ma nafx. Hemmhekk bdew x'inhu dubja biex titlef ma' Saudi Arabia mhix ċajda, fil-futbol vera kollox jista' jiġri. Però jien hemmhekk qed orrejt forsi m'għandhomx il-hype li qed hemm fuqhom, jiena jien kien hemm iktar f'timijiet favoriti minnhom ma x'taħsbu, ma nafx mirid jibda. Jiena qabel World Cup Arġentina Franza konna tifajna, ġifieri sinċerament ġifieri ngħidu mhux bil-fors final xi jiddependi kif ixi fil-gruppi imma jekk jistgħu jitgħu ma' tnejn u ma' tnejn jitgħu final. Konna ngħid li Franza ħelpuha. Kont għadni nemmen sal-finali li Franza ħelpuha għax Franza kellhom tim iktar komplut. Mbagħad fil-finali 10 jew 12 kienu raqdu barra plejer wieħed. Meta rajt it-telfa ma' Saudi Arabia tal-Arġentina għadt il-lallu reġa' Messi, miskin, il-kelma ġipek. ħajerġa' jitlifa, jaxxaqa, jerġa' jaxxuqa. Tħalli ovvjament tħalli f'dubju. Srejt li mhux qed nindu mal-ewwel, però mbagħad għamu anke l-pjesa madwar ukoll naħseb jiena Messi. L-iktar milli għax tilfu l-ewwel logħba mas-Saudi Arabia, l-iktar ħaġa li ġien id-dubju fuq l-Arġentina kienet l-istil tal-logħb li labu fl-ewwel logħba l-Arġentina ma ġobni xejn. Jiġifieri kienet l-logħba tagħhom rajta monotona, slow ħafna. Allura qatt naħseb ġejja xi World Cup, issa qabel il-bdiet il-World Cup kont impoġġi l-Arġentina u l-Brażil hemm favoriti, mhux l-Arġentina u Franza għal Daniel. Il-logħba ta' Saudi Arabia ma ġobniex l-istil ta' futbol li kienu qed jilagħbu, jista' jkun forsi għax kien hemm ċertu preżunzjoni qed jilagħbu Saudi Arabia, jista' jkun il-pressure ma nafx. Plus l-fażi difensiva tal-Arġentina u bdiet toġobni xejn il-backline tagħhom rajta weak ħafna. Allura qatt naħseb ħajrġgħu ma jaslux jien, imma logħba wara logħba bdejt tara ċertu improvement fil-logħba tal-Arġentina, kan bidlu xi players mill-ewwel logħba, jiena Papu Gomez minn għalijek kif sew beda ma' Saudi Arabia u ma reġax beda logħba oħra pereżempju. Waħed minnhom ta' insemmi, ġifieri mbagħad sabu jisom xorta baqgħu jaqalgħu il-goals imma bdew jiskorjaw. Jiena dawk il-predictions li għamlu tal-bidu tal-World Cup, jiena jekk għamil tlieta minnhom kollha minn turnier l-Arġentina. Wara l-ewwel logħbet tipo żbaljat. Il-ħaġa li jisek fil-World Cup meta tilfu mas-Saudi Arabia daw jew ħajqalha mal-gruppi jew ħajqwa. Għax jisek hemm dejjem dik l-eżempju Taljani fl-06 kienu fil-gruppi kienu kważi mhux ħajaqgħu. Spanja fil-2010 kien se żball tilfu l-ewwel logħba wkoll.
Jiġifieri, ovvjament, parti wkoll mill-World Cup ta' sorpriżi bekk imma il-kwalità tal-Arġentina kienet u l-World Cup ta' Messi nistgħu nsejħu. U ma nafx inti semmejta Daniel minn għalija li il-plejers imbagħad qamu tal-Arġentina, ma nafx mhux inti. Bdew. U Franza għamlu kontra. Franza sa' semifinali għalija kienu għat jilabu lob perfett. Fil-finali ġara xi ħaġa li Asbdew għall-logħba. ta' dak il-plejer li tisqassa seħlu plejer l-lum il-ġurnata. Fil-verità waqfu, kunu onesti ġifieri, ġifieri. Fil-fatt, meta biddel mill-ewwel il-ġiru l-Dembele wara kemm Li naħseb kien żball ukoll ta' Deschamps għax jiena wara 20 minuta inti ma tafx kif ħaddur il-logħba, vera tista' alright, stannu l-għatajt li jem zbal. Sakemm ma kienx hemm xi inġeri jew xi ħaġa. Naħseb kien għad iktar minn 20 minuta, naħseb kienu biex l-40. Kienu l-40. Xorta naħseb jiena seta stenna sal-half time l-ewwel nies. Però jien naħseb beda jibżal jaqla t-tielet gowl qabel il-half time. Ma ninsewx ukoll li kien hemm dik l-istorja li marat nofs it-tim. Ġifieri daw jista' jkun hemm aħna ma nafux jiġri minn hawnhekk. Però xorta naħseb li fil-final il-Franċiżi, inkluż Deschamps għalija, intilfu. Umbat Mbappé u għallhom smajna li nasal marsa l-penaltis. U b'dak il-storja ħarġet fil-half time, Tom speech, għallhom diw darba kull 4 snin, għallhom qumu minn hemm għax nitilfu mbagħad. U l-logħba sbieħet, għax vera anke jien stess fuq social media tiegħi kont ktibt l-isbaħ final li qatt però teknikament il-logħba sbieħet wara l-ewwel gowl ta' Franza. Għax tal-ewwel gowl ta' Franza kienet logħba one-sided ħafna. Biex nagħlqu dan il-kapitlu fuq it-tazza tad-dinja. Bir-rebħa tal-Arġentina u ovvjament ta' Messi. Id-dibattitu Ronaldo Messi tista' telja darba dejjem? X'taħseb? Saqsija kemm xejn antiparta għalija tnejn mill-aqwa players mhux biex naħraq mill-mistoqsija. Tnejn mill-aqwa players li qatra fid-dinja. Ronaldo ħadem ħafna tul il-karriera tiegħu biex wasal biex għax Messi ma ħademx ta' manka tara training tiegħu kemm kiber fiżikament irda meta wasal l-Ingilterra kien tifel ma fih xejn, il-teknika dejjem kienet, ma ħadem ħafna sar goal scorer kwalifiku jiskorja lek fuq 30 goal kull staġun. Messi t-teknika tiegħu baqa' jagħmel id-differenza sa issa stessa sa il-World Cup jiġifieri għalija l-Arġentina u kien il-fulkru tat-tim bħal speċi mhux għax Ronaldo ma baqax jagħmel differenza, ma żmien forsi naħseb naqra d-differenza li baqa' jagħmel. Messi baqa' jagħmel dik każajra forsi iktar. Medjatikament Ronaldo ġi il-kelma ġiet kera imsawwat iktar minn Messi. Sens fil-medja? Fil-medja mela, da. ċertu affarijiet li jagħmel Messi lill-World Cup mhux goals qed insemmu li jirrispond l-għamil ta' Olanda u eċetera, ċertu mossi ngħidu hekk. Li kieku għamlu Ronaldo kieluh. Ronaldo nesew u inti tixut tagħha di. Illi sa ftit snin ilu il-Juventus kienu. Ta' mitwew le, il-Juventus kienu. Kif meta inti neħħi Ronaldo, il-Juventus nafu xi ġralu. Il-comparison fil-nazzjonal, kif tista' tikkompara players li kellhom jew Messi mal-players li kellhom jew Ronaldo. Ħansemmi player tagħna Leao li huwa wieħed mill-iktar talenti promising li huwa anke l-iktar player li jiswa flus ġewwa l-Italja bħalissa, fejn nitkellmu bħala Euros biex nifhmu, ingħata il-ġemp mill-coach. Ġifieri mhux qed ngħid li jagħmel sewwa jew għamel ħażin jew tajjeb jew whatever. Imma ġifieri ftit tista' tikkumpara naħseb jien għax għandek Messi mod. Ronaldo mod dik bħal meta jkomparaw il-Messi ma' Maradona, il-Mbappé ma' Pelé, kif qatt tista' jikkumparahom dal-affarijiet. Jien naħseb bħal ma' Alker li għandna ningrazzjaw lil daw il-ġiex għallat tal-futbol li nsortajnihom, aħna minn għandi daqsxejn ikbar. Insortajt anke il-Maradona jiena wkoll, ġifieri jiena fortunat li niftakar anke Maradona magħhom biex ma semmi Van Basten u l-oħrajn ta' ġifieri,
Fim ta' ġina Van Basten li aktar ġelisfel minnhom, imma jgħana dawk it-tlieta. U fortunati ħana naraw l-Mbappé jekk il-Bambin irid. Ġifieri. Għandu koll. Imma ħallu forsi mhux ħangawdu nazzjonal da skemm ħangawdu l-Mbappé. Fim, sakemm ma tux ċittadinanza x'imkien. Jiena nieħdu ma' Malta, ġifieri. Forsi ngħaddu għal World Cup ma tafx kif. Imma fimt li fis-sens li aħna ngħidu aħna kuntenti u noqogħdu jiena ma naqbilx mal-medja qogħdu jikkomparaw għax Messi hekk għax Ronaldo hekk. Tib toqgħod qis li milux right post għax Ronaldo qatt ma rebaħ lik, Ronaldo l-Brażiljan. Femt li da Ibrahimovic qatt ma rebaħ Champions League, però qatt rebaħhom huwa tal-bieħ. Ġifieri da talent individwali wkoll, ġifieri. U m'għandux konnettazzja li qed tiddetermina plejer kux aħjar minn ieħor. Ħaġa sempliċi. Probabbli l-aqwa difensur li qatt teżista nsemmi jiena għax mal-Milan. Qatt ma rebaħ xejn fuq livell internazzjonali, ma' nazzjonali ġifieri, li huwa Maldini. Maldini, u l-aqwa difensur u Baresi, daw qatt ma ħanaħdu xejn mat-Taljani. Ġifieri mingħajr ma weġġel ħadd bħalma kien jagħmlu Materazzi aħjar minn Baresi u Maldini għax insorta grosso aħjar, mhux ħansemmi Cannavaro, mhux ħansemmi Nesta, imma dawx ħadu World Cup ġifieri aħjar minn Baresi u Maldini le. Jiena naħseb li aħna konna fortunati li nsortajna Messi, Ronaldo, nsortajna l-Gudera. Allura, għaxu għeddi semmejta din, jew ma naflu minn dik li ma sax qabel it-tim tal-Portugal ma tal-Arġentina. Jiena mek naqbel. Eżempju, Ronaldo minna li ħadu il-Nations League u l-Euro. Veri bittim li kellhom u nafu kif il-Euro ħaduha. U b'min skurja fl-aħħar, plejer li fl-aħħar mill-aħħar ma qatt baqa' jissemma hemm wara u laqas tant kien jissemma qabel. Jiġifieri jiena fl-opinjoni tiegħi ikolli ngħid Ronaldo kellu iktar impatt fuq it-timijiet li kien fihom. Naħseb jien, onestament, qed ngħid issax, ovvjament il-nazzjonal, anke nazzjonal bidel kull 4 snin, plejer mhux bil-forsi ġintażel issa ġejn ta' 4 snin oħra. Jiena fil-Portugal kienu inferjuri bħala tim mill-Arġentina. Jiġifieri naħseb kien forsi jidher iktar l-impatt ta' Ronaldo kien iktar minn kien ta' Messi fis-sens li Messi kien imdawwar bi plejers li setgħu jgħinuh. Ronaldo qisu dejjem kienu li rid imexxi. Ma nafx kemm x'opinjoni oħra fuq di, ma ikollu ħanpoġġikom on the spot mela. Ronaldo vs Messi, l-istorja sewwa dil-era li għaddiet 20 sena issa għaddew kważi minn bdew. On the spot, wieħed kolli ngħidlek, Ronaldo jew Messi. Minn argumenti, minn raġunament, ġast ngħidu l-isem. Li nafu ovvjament Min taħseb lu aħjar jew min tixti preferi? Id-domanda. Min taħseb l-kolleġġ kollha li rebħu bik trofej bil-mod kif jilagħbu minnu l-aħjar. Jiena Messi ħanajt eżen bħala isem. Jiena Messi. Messi? Ħana mwek. Il-talent ta' Messi, il-xogħol ta' Ronaldo. Ma tantx nista' nagħżel, sajt Ronaldo. Forse Ronaldo kien mal-Juventus ta' fuq tarġa l-isfel miegħi, veri. Kieku ġemal Milan kien fuq tarġa fuq. Jiena reċentament dejjem kelli kistosbu ta' Ronaldo. Mhux għax kien magħna, qabel ġie magħna ġifieri. Però bir-rebħa tal-Arġentina istimbat ix-xaqleb dinna l-oħra, onestament qed nitkellem ġifieri. Fil-fatt li qalu importanti minn tippreferi u minnu l-aħjar. Eżatt. Jiena lija illum Messi aħjar minn tippreferi minn dejjem kelli wkoll naqsos fuq Ronaldo. At this point, ikolli nasal ngħid li Messi. Jiena ma nħodd fimni, jiena m'iniex fil-buttamina bekk iġbuhom it-tnejn ma niddejjaqx. Mela, naqgħu dak il-kapitlu tal-World Cup hemmhekk, nibqgħu jisu fuq il-sistema fuq il-nazzjonali, nibqgħu nikunu fuq it-Taljani. Sewwa, mela, it-Taljani marru minn rebbieħa tal-Euro. Sewwa, għall-ebda preżenza fil-World Cup dawn. Kellhom qualifiers tajbin għall-World Cup qed ngħid jiġifieri waxqu kollox l-aħħar żewġ logħbiet li ovvjament l-aħħar logħba tal-qualifiers kellhom imbagħad imorru għall-playoffs. Dik kienet umiljazzjoni, x'taħsbu? Li ma tipparteċipax fil-World Cup, meta inti l-Italja
hija falliment ovvja li hija umilizzjoni, eżin ħaġa kbira ħafna, speċjalment meta eżempju 4 snin labu Sweden, rispett kollu ovvjament li Sweden minn flok it-Tajlandi ovvjament l-edizzjoni fejn għalhom mal-Maċedonja, x'kien għalhom mal-Portugal, stage ta' wara tajt wara għalhom mal-Portugal, problema għalhom mal-Maċedonja. Fallimenti u għazin specialment fil-nofs, dik il-juro fil-nofs, jizek tajt da tim potenzjal għandu, xi talent għandu. Għazin xaħġa tajjeb zgura għamil biex rebaħa, ġiviri. Naqra... Biex miħta? Li memx kwalità? Memx kwalità. Ejħan nikomparaw ma passat. Ejħan għadu Donnarumma u għata livell, mux għata ma Buffon. Meta tara iċ-ċentrali ta' diviża, mhumiex żiena, imma meta inti l-aħħar li kellek Kellini Buffon ta' ċertu età, illum minn hemm. Fimt meta tara mal-linji, meta tara nofs il-ground, Barella plejer ta' kwalità, però mhux Pirlo. Tonali l-istess tal-Milan, għadu żgħir, forsi ta' 4 snin oħra ikun plejer ta' kwalità. L-istess Zaniolo, plejer ta' talent kbir, però moħħu jkun jgħid probabbli x'imkien ieħor. Meta tara l-attakkanti kellhom bir-rispett kollu Immobile qisu Bruce Benner u Hulk mal-Lazio u Bruce Benner man-Nazzjonal. Tal-bdejk sejna Immobile nħobbu bħala plejer. Ġifieri il-verità sorpriża li ma kwalifikawx, ħansa jsirshom jiena d-domanda, jew sorpriża li jabtu l-Euro. Jiena meta tara il-history ta' mill-World Cup ta' 2006 law. Jien naħseb sorpriża li rebħet il-Euros l-Italja għax tant kien hemm fallimenti oħrajn, ma ninsewx. World Cup ta' 2010 l-Italja nqalet fil-gruppi jekk Mercedes żbaljat. World Cup ta' 2014 fil-gruppi wkoll jekk Mercedes żbaljat. Mbagħad kien hemm il-Euros ma' Conte li kien hemm prestazzjoni tajba. Ħafna ma' Conte kull ma' mel sentej kawx tan-nazzjonal. Imma il-Euros ma' Conte kienu mhux biex infaħħar Conte għax kien hemm Conte probabbli. Eżatt, għalhekk. Meta daw tara l-Pelle. Mhux hekk. Ġakkerini. Kien kapaċi dawar imbagħad niftakru ġara ma' Spanja ġifieri fil-finali. Ġifieri plus li l-World Cup 2018 ma kwalifikawx l-Italja u d-World Cup ma kwalifikawx l-Aqas. Ġifieri hemm ir-rekord ta' numru ta' snin fejn xi ħaġa ħażina fl-Ewropa. Ġifieri meta nqabbel ma' pajjiżi oħrajn. Nemmen li aħna naqbel ma' Daniel mhux qed ikun hemm il-kwalità. Kwalità hemm sa ċertu punt tal-Italja rejt, imma meta tmur fl-internazzjonali. Storikament li jiena l-ikbar minnkom, minix jieħtam l-ikbar minnkom. Meta l-Italja ssib problema biex issib difensuri, hija xi ħaġa stramba. Hija xi ħaġa stramba. L-Italja l-Italja fl-2006 kienet sorpriża li għandha il-Del Piero, Totti, il-Gilardino, l-Inzaghi. Kienet sorpriża li għandha il-plejers tajbin li huma ta' livell kbir quddiem. Imma li ma jkollokx difensuri Italjani hija xi ħaġa tal-blieħ. Meta storikament Bergomi, Vierkovut, Baresi, Maldini, Nesta, Cannavaro, nisleb nsemmi. Illum il-ġurnata. L-aqwa ġiex difensuri Italjani, l-aqwa żewġ difensuri Italjani. Min huma? Jilagħbu mal-ewwel 4 timijiet? Insa bir-rispett kollu lejn Bonucci li. Sa sena ilu, kienu jiddependi fuq. Ma bastoni. Kienu jiddependi fuq Bonucci u Kelly. Kelly kellu 37 sena. Ma ċerbi għandu 35 sena. Imma l-istess meta tqis li Bonucci għadu kollonna fil-nazzjonal li ma kif ma tirax minn futbol ġifieri. Mhux għax kien magħna u ilu sentejn. Għax naqqasu da season mela qabel. Il-naf ħanibdew nagħmlu klassifika ħafifa hekk, mela naf il-difensuri mhumiex Taljani. Il-Milan difensuri mhumiex Taljani. Għax tal-dubju hemm-moment tal-Kalabria. L-Inter hemm Bastoni, il-Juventus hemm Bonucci, Rugani. Gatti.
Romagnoli li għalija tikollu staġun mill-laqwa mal xi raġuni għadu ma natax iċ-ċans. Hemm Kazal għadu żgħir nemmen għandu potenzjal ta' jkun ma mhux fil-livell li. Romagnoli hemm ċans li jażlu issa Mancini se taqma ma' Milan meta għamel l-ewwel sentejn mal-Milan tal-Bliegħ, meta ħad nieħ propja l-Milan, ukoll ma kienx jażlu. Meta ras ġifieri meta jislu Rugani ma wasal qatt. M'hemmx, fimt ejja ngħidu attakkanti ta' Immobile, ma nidħol żuru minn hemm attakkanti. Raspadori, imma dejjem kien hemm problema. Fimt Italjani anka dejjem ħareġ xi attakant bħalma kien bħal fil-Night in Night, meta kien Skillaci, dejjem jispikka xi attakant minn x'imkien. Wieħed lemma law kun tal-Provinċja. Dejjem fit-2006 kienet xi ħaġa sorpriża x'kien hemm ħafna, imma li m'hemmx difensuri. Anke l-istess gowler Italjani, meta beda jsemmi Peruzzi, Marchegiani, Toldo, Pagliuca, mhux ħansemmi Buffon għaż dak alla, imma li bħalissa hemm Donnarumma u Diaf. Fim? U nerġa' ngħid mhux għax taqma ma' Milan, imma Donnarumma tajjeb, però mhux ħanħaltu ma' Buffon. Għandu l-limiti tiegħu, speċjalment bid-difiża li għandu qudiemu mat-Taljani ġifieri. X'imkien hemm problema. U l-problema hija minn fuq, naħseb jiena. Imma ironikament, qed isemmi għax m'hemmx difensur ta' kwalità. Il-mod kif inqalgħu dawn l-aħħar, fis-sens ma kwalifikawx, ma sfidi minn li jitilfu 1-0. Jiġifieri goals sadejt. Mint għalfej għax it-tim tat-Taljani taħt Mancini bħala t-tim għax jaf li m'hemmx il-famuża BBC. Fimt tal-Juventus palma u qabel kien fil-2006 kien hemm Nesta u Cannavaro. Ġifieri il-8 l-oħra, jew kemm hemm jiġu 7 oħra, jistgħu ma jiddefendux. Kollox f'idejhom u l-iktar kien ikun hemm Gattuso qudiemhom. Fimt? It-tim ta' Mancini tat-Taljani qed kollhom il-11 jiddefendu għax ikun hemm problema fuq wara. Alla ma ġilin tiddefendi, laqqas ikollok lil-Del Piero, laqqas ikollok lil-Inzaghi, minn għandek 11 plejer jiddefendi. Imbagħad mhux ħal-iskurja. Jien niftakar fl-2006 mal-Ġermanja, Lippi għala mitfider daħal ta' kantibar. Meta skurja il-gow ta' Del Piero biex niftehmu ta' Gilardino. Ta' kuna ta' Gilardino, Cannavaro, Gilardino ta' kuna, Del Piero ġera l-iktar dabel ġera f'ħajtu dakinhar, u skurja. Dik Italjan kien qed jilagħbu 4-2-4 dakinhar. Imma alla, inti taf li wara. Nesta, anka Materazzi, Cannavaro. Għandek il-fullback, defensivament, Zambrotta Grosso, il-kollok minn kollok wara, għakku zejn, m'għandix problema ta' xejn. Ġifieri dak Buffon, l-istess Buffon. Ġifieri Buffon kien jiswa daqslieta dak iż-żmien. Imma illum il-ġurnata trejn, peress għandu problema fuq wara, it-tim kollu qed ikollu jiddefendi. Il-tim kollu qed ikollu jiddefendi. Allura inti ċertu players l-istess Immobile, għalkemm Immobile storikament mat-Taljani dejjem falla, qed ikun iżolat waħdu l-qudiem. Mhux għax inżamm mal-Lazio biex niddefendi l-Immobile, ma naħseb il-kwalità tal-Immobile mhuwiex li tħabbat il-ballon miegħu. Il-kwalità tal-Immobile hija li tieħ fil-profondità, jiġi waħdu mal-goler u jiskurja. Mat il-nazzjonali Taljan il-logħba ta' Mancini, sfortunatament tal-Immobile sa vera rabħu l-Euro, Taljani kien hemm effort kollettiv inkredibbli mill-plejers kollha, però għall-istil tal-logħba li qed jipproponi Mancini għan-nazzjonal, issa mind you, nazzjonal ma tantx għandek ħin biex tipproponi stil tal-logħba għax inti tiltaqa' mal-plejers 4 ijiem qabel il-logħb kemm fis-sosta tal-lig, però ma narax li Immobile qed ikun mejjun biex jiskurja. Dak kif jista' jkun għandek plejer jiskurja lek 30 gol kull staġun u mbagħad man-nazzjonal ma jiskurjax. Mhux il-plejer il-problema, nemmen jien iktar nemmen l-istil tal-logħba l-problema. Mhux għax jien inżomm ma' Roma għax ovvjament issa ħanajt kumment dwar x'inti tikort inti. Mhux għax jien ma' Lazio. Imma naħseb fejn tidħol Immobile anke kwistjoni ta' mentalità wkoll, fejn kien hemm Mancini, l-Italja ta' Mancini u kien hemm coaches oħrajn fejn Immobile ma kienx jispikka sfortunatament anke l-Italja daqs kien jispikka mal-Lazio, ġifieri naħseb. Ma ħansemmi punti per eżempju Sarri l-istil tal-logħba tiegħu, meta kellu l-Higuain ma' Napoli, Higuain kien jilgħab logħba daru lejn l-asta jħabbat sewwa Sarri l-striker il-punta tiegħu hekk iħobba, imma
ġimgħa l-Lazio ra li Immobile l-kwalità tiegħu hija profondità, allura biddelna issa sar coach li ma tantx ibiddel il-prinċipji tiegħu. Imma għal Immobile jaf li għandu plejer li jiskurja 30 ballun, 30 gol kull staġun, imma jiskurja mhux taħta ħafna profondità. Però Tweak jana għala l-istess. Jenżaw l-Immobile fil-ġemp. Romagnoli qed jattajt ma jarajtux. Calabria għamel ġis seasons insa l-inġeri issa reċentament, ġis seasons tal-bjeħ, ma kienx jgħid. Lazzari, tal-Lazzari. Ġifieri, naħseb Mancini kien fortunat li rebaħ il-Euro. Għaksebet li għalija s-sorpriza kienet li rebħet il-Post Italja. Nemmen li kien hemm il-motivazzjoni wkoll tal-Covid għax l-Italja kienet pajjiż li baqgħa ħafna żviluppi allura kien hemm dik il-motivation li jisma' jenġibu naqgħa entużjażmu fil-pajjiż. Biex nagħmel din mistoqsija. Qabel xejn ħalli dan. Nasib tim qiegħed f'perjodu ta' tranzizzjoni jiena, sewa mill-era Bonucci, Chiellini, Buffon għall-era ġida ta' żgħażagħ. Kellek plejers preżentaj bħal ngħidu li rtiraw jew m'għadhom xi ġumajta addirittura. U hemm demsi, però demsi twassal tar-rebħ tal-Euro. Sewa bdejna ngħidu jiġifieri jekk kienx one-off jew jekk kienx sorpriża. Però x'jonqos, ishom mistennija tagħna x'jonqos biex it-Taljan ikun meqshom waħda mill-aħjar skwadri fid-dinja mill-ġdid, ovvjament titkwalifika l-World Cup tgħidli ma x'jon. Naħseb li plejers żgħażagħ għandhom isibu iktar spazju fil-klabs. One insa s-serja ħares li l-primavera tat-timijiet Taljani. Tal-eżempju bil-Lazio x'in inżomm mal-Lazio. 80% tal-plejers fil-primavera tal-Lazio huma barranin. Iġġelek taħseb kif jista' jkun l-aħħar step qabel tasal għas-senior team għal-first team issib żgħażagħ barranin jilagħbu fil-primavera tat-timijiet Taljani. Mhux mill-lat ta' barranin, imma plejers Taljani. Kwalità. Ma mbagħad Kollek is-sens kwalità Taljana. Kwalità, ara, jiena segwi kollox. Ġifieri ħanibdew hekk jiena ka primavera tal-Milan, mhux kull logħba, kull tim. Maldini, Daniel Maldini, fil-primavera anka tal-ħila b'tajda talent kbir, enormi. Kif ġib ġim is-sisserija? Weħed. Kemm tawk ċans? Qed jingħata ċans inkissa ma' Siena. Ma toħsebħu. Jew Spezia. Spezia, skużani, Spezia. Fil-fatt skurjata li pensi. Ejwa, infatti skurjata, naħseb parti minn kontratti li għontemmu jena. Imma jena, meta nsegwi l-primavera u nara l-lob tal-Milan ma narafx il-lob kollu, nara differenza meta inti għandek il-Milan li huwa wieħed mill-iktar Milan, Roma u Atalanta huma wieħed mill-iktar primavera li jagħti plejers lis-Serje A. Ma jirbaħx tal-Milan ma jirbaqat il-primavera l-aħħar l-ħaġa kienet hemm Pippo Inzaghi coach imma jagħtu l-plejers. Però dejjem waqfu sa ċertu livell. Waqfu sa ċertu livell. Jiena nista' nsemmi Milan. Meta Tonali rabta livell, ingħata ċans, Calabria ingħata ċans, Donnarumma ingħata ċans. Però mbagħad meta tikkonsidra li il-primavera tal-Milan qed tagħti ħafna plejers lis-Serje A. Però daw dejjem jeħlu Courtois weħel. Courtois kien wieħed għamel rekord kbir ta' goals fil-nersi tal-Milan mal-Como l-ġurnata. Paloschi, nsemmi affarijiet tal-Milan nsemmi jiena, Cristante, hemm ħafna. Jiena naħseb jiena l-problema hija il-fondamentali mhux minn primavera, min isfel net. Min isfel net. Jiena forsi intom ma segwhomx jiena insegwu anke t-tfajliet tal-Milan. Jiena illi tan-nisa nsegwih ukoll. Li issa nċaselu ir-Roma. Darba minnhom il-FGC biex nurikom kemm il-problema jakbar, mhux ħansemmi nursery, għamlet id-derbi Milan-Inter fil-binsezbal fis-satej. Jista' jkun hemm nisbal xi nofsija l-malaw. Fis-satej ġewwa Monza, Milan-Inter id-derbi jista' jkollok logħba iktar interessanti minn hekk.
Milan qed jiġġidwallik, l-Inter għadhom tim ġdid qed jippruvaw jibqu l-Milan l-ewwel darba, eċetera, eċetera. Fis-sitta kien hemm tal-Milan tal-irġiel. Mela inti l-ewwel derbi tal-istorja li jien kont jaħdem ukoll li kien Inter Milan tal-istess season, il-Sesto San Giovanni, il-ground fej huwa home tal-Inter, kien mimli, mifquħ. Qed nilogħbu ma nagħmilix meta hemm l-irġiel qed jilagħbu tal-Milan, meta l-Milan home, qed jilagħbu ġew ground ta' Monza. Ġifieri daw noqas taħsib ma jinteressahomx, noqas sappjanar. Ġifieri immaġina, fuq ċoċata hekk li hija ovvja li kienet ovvja li ma ħamilx l-istess ġurnata għandek id-derbi li mhux tloba tan-nisa Milan Pomigliano li ħad ġiet nax b'xejn kienet dik is-sena, imma li għandek id-derbi. U ma għandek Milan Verona niftakar meta debutta Sena Marquez. Ma tagħmilx l-istess ġurnata, għamilha ħadd tagħmlu ir-ranġa l-ewwel. Aħseb wara dawk ma jagħtux każ lin-nies li żgħar il-fiġiċi. Nixtieq naqgħod tagħna għax eżempju semmi tliet timijiet li jagħtu l-ibda lis-serja bħala primavera u mifejt l-opportunitajiet liż-żgħażagħ. Il-fiġiċi ftit ta' snin ilu tat l-opportunità lill-klabs tas-serja jagħmlu feeder team fis-serja C. U l-Juventus biss. U l-Juventus biss daħluh dan it-tim. Għalli xi tgħidlek? Imma għandu għadha għandu hekk. Mhux biex nagħti kredit il-Juventus. Tħall f'polemika taħraq hawnhekk, u nista' jixtieq fuq fatti. Le, mhux biex nagħti kredit il-Juventus imma. Il-Milan nafu għadhom akkademja tajba l-Atalanta wkoll. Ma allura ngħid jien. Il-livell tas-serje Ċitaljan mingħajr ma huwa li fatt li segwu futbol Malti. Huwa livell tal-Premier League jew inqas Malta. Ġifieri tittoqgħod Serja Ċitaljan huwa għalija livell ħafna iktar għoli mill-Premier League ta' Malta. Taħseb. Inti ara meta jiena tkellimt ma' avukat prominenti biex tmexxi tim ta' Serja Ċitaljan kapaċi qas iġib €1 miljun. Mhux qed ngħidu dak li jitilgħu, għax dak li jitilgħu kollhom dak ikollok li terba' timijiet li qed jiġġieldu għalik. Imma qed nitkellmu aħna qed nitkellmu fuq dawk li jkunu l-isfel. U wawla mill-primavera? Le, mhux għola mill-primavera. Kwalità mhux għola mill-primavera. Bħala dit kellimtom ma' nies Taljani li huma meħtla ħafna iktar mill-futbol Taljan milli forsi aħna wkoll. Il-serje Ċitaljan, differenza minn mela għandek il-kwalità tal-plejers ġieli il-primavera jkunu aħjar. Jekk tara l-kwalità ta' ċertu plejers li fil-primavera, mhumiex ta' serje C, huma ta' serje B, serje A, eċetera, eċetera. Però inti fis-serje C, il-kelma propri kienet tifajli ossa, ħataqla daqqiet. Dik id-differenza li inti mort sibt bniedem ta' 30 sena kif bistu għaxtek. Musa jaħħaċċajt għapo. Femt għaxtek. Dik id-differenza biss. Di minux bat argument fuq l-istessa u xow fuq l-internet tal-Milan, ta' barra insomma, u għattilom imma differenza. U da' diskors għal-juma. U meta inti tibta taraħħa, meta provajt narad il-ġimgħa tella l-video ta' kienem Stramaccioni xi plejer tal-Juventus għamel autogol bellissimo. Ġifieri. U bdejt nara xej video ta' kurzità. Hemm differenza kbira. Issa ta' l-Juventus għalfejn daħlu. X'ħadu Juventus minna? Issa m'għandix Gatti u affarijiet għadhom mhumiex. Le, Gatti ma ġiex minn hemmhekk. Gatti ma ġiex minn hemmhekk. Però Juventus għallu għama klabb. Però b'eżempju Serja B. ħares lejn. Jiena ħallek il-rispondien ta' Juventino, mbagħad ngħidlek il-fatti. Fatti ħanajdlek jien, mela għandek il-Foġoli miż-żgħar dak. Ranocchia. Imma minnu toħda, miż-żgħar mill-primavera jew mis-Serje C? Il-primavera u s-Serje C huma differenti, il-primavera 19 years. Mhux hekk. Le, minnu toħda. Ma għandek l-Under-23 li huma tagħna. Faġoli u Ranocchia ma. Ranocchia u hemm iżjed. Imma dawk ġew dirett mill-primavera jew wara li għamlu 3-4 snin Serje C? Le, dawk ġew mill-primavera. Jiena din li nixtieq ngħid. Jiena sepp is-Serja C, il-FGC għamlet hekk, ridet bilanċ. Mela dawn skont il-judgment tal-FGC huma tajbin wisq primavera jew kellha jixtiequ dawk il-players li bħalmet ngħidu ma ħajgradwaw għas-serja jew serja B li huma aħjar mill-primavera allura forsi tuhom ċansi fuq mill-primavera, però
mhumiex tajbin biżżejjed ta' serja B, jew kellha forsi jmissu serja B, forsi jmissuha. Il-logical step li jmiss x'inhu? Serja C. Tihom ċans hemmhekk. Jien naħseb li jekk kienet ir-raġunament meta ħalqu din is-sistema. Propjament li mhumiex hemm nisem ċertu players li jistgħu jilagħbu fil-primavera li qed jilagħbu serja C dik għandu 23. Jien naħseb ir-raġunar kienet biex inti se nkun sinċira. Żammet il-players miegħek. Jaqtaw is-self tal-players għax inti kis-self player mhux dejjem jilagħbulek, eċetera, eċetera. Però garanzija li ħajjilgħu. M'għandix garanzija li inti fil-verità li issa din jiena 3-4 snin ma nftakarx eżatt Jones kideb. Kemm ħadu players il-Juventus minn hemm mis-serje C, inti tispondina da mhux aħna, u mill-primavera. Ħadu iktar mill-primavera minn mis-serje C. Imma mbagħad tittara tittara daqsxejn players jilagħbu jgħidu mhux tusvalenza biex għal Tara daqsxejn il-Juventus l-istrateġija di tal-klabb, l-istrateġija kif tkun. Aħna l-Juventus Club jixtrilek żagħżugħ sewwa jitfawlhom sentejn tlieta jiġi lura u jduħulek. Dik l-istrateġija tagħhom. Qed tifhimni? Issa jekk mill-under 23 jixtiequ li jkun hemm daqsxejn ta' front, iridu bil-fors isegwu x'qed jiġri u itellgħu. Kien hemm players bħal qed ngħidu li tellgħu, imma issa kemm ħajatu front iridu naraw għax hemm għadhom l-ewwel staġun tagħhom. Il-verità naħseb jiena kienet tkun iktar ideali bħalma hemm Spanja. Il-beating. Mela inti xtrajt mhux ħansemmilek il-jennaf il-Daniel Vesta 40 sena u laqma l-beating għal-mod tal-kelma. Għandek il-palma kien fuq, per eżempju, l-Set Udinese, meta kien Barcellona, over, kien hemm l-beating, u livell. U bat jiġi promoss normali. Għax is-serja xi mhuwiex tal-livell. Mal-mod kont titfaħħom serja B, il-under 23 eżempju. Jisselfu normali. F'liema sens. Fis-sens li jekk inti għandek l-ewwel nies jew tilgħabu mal-beating fil-B-League biex niftehmu. Jew kellha selfu tim ieħor. Jekk huwa tal-livell, il-verità issa ħanħolqu polemika u sħabi ħajaqdu miegħi inti le. Il-verità dat-tim sar biex jiena plejer fuq bil 5 miljuni. Effettu 7 jew 10 il-verità. Minix Amerikanna għax iżaġija hija dik. U waħda mir-raġunijiet li għaddejja battalja bħalissa fil-qrati, jew ħatibda. Jiena bħala. U magħna hemm xi 6-7 timijiet oħra. Ejja, infatti jista' jinqaleb flash internar. Jista' jinqalbu ħafna affarijiet. Qed tifhimni? Jiġifieri din hija mentalità fl-aħħar mill-ħar nafx ngħidlu meta tridu, ma din hija mentalità. Jien li ma naqbilx l-serja ċi mhux ta' livell, hemm timijiet li mhumiex ta' livell dawk li jkunu tal-liet, imma hemm timijiet li huma tajbin. U ħantik eżempju, anke l-comparison li għamilt inti mal-lig Malti, jiġu ħafna players għaw Malta, mill-eċċellenza qas mis-serja di, mill-eċċellenza li għaw Malta jispikkaw, ġifieri. Jiddependi, ħanna tu eżempju bi klabb partikolari, mhux klabb partikolari, kellna 3 klabs dis-sena li baqgħu għaddejjin fl-Ewropa. Jekk jilagħbu tim tas-serje C ma l-ewwel klabb li rbaħna Malta, ġifieri mhux ħansemmi l-wieħed jew ieħor biex ma naħloqx polemika, imma jekk kellna 3 timijiet li baqgħu għaddejjin minna iktar minna inqas. L-ewwel logħba li rabħu ma' tim jekk jilagħbu tim tas-serje C. Dan mhu tim tas-serje C. Il-livell insa dawk it-3 timijiet li għaxin dejjem ikollok dawk it-3 timijiet jekk għandi sena livell ta' serje B. Fimt? U jitilgħu, jew kellha jkun għadhom kemm waqgħu dawk. Imma l-livell ta' serje C, jiena darba tkellimt ma' avukati rappreżentanka timijiet ta' serje C. Għalli massimu miljun timma niġja tim ta' serje C. Huwa se jiġra b'miljun. Għalli bik meta tkun tikkonsidra trasferti u kollox affarijiet hekk. Li għal Malta l-lum il-ġurnata għandna klabb partikolari qed jgħu fuq kważi 10 miljuni. Fim? Ma hija naħseb kwistjoni ta' ekonomija, kwistjoni ta' it-team, it-second team, kemm tal-Juventus, kemm jagħmlu fil-Milan, Roma, Lazio, kum inkun, huwa business-wise huwa tajjeb ħafna. Għaxed għad b'miljun tmexxi tim ta' serja C. Jiena insegwi ħafna il-Premier Ingliż. It-tielet livell il-Ligue 1
Flus gbar. Imma qed nitkellmu differenti, punt. Ejwi. Ġifieri mbagħad tagħmel daqsxejn ngħidu ġifieri serje C. Ħansemmi plejer wieħed biss. Li mis-serje B tela serje A, la Padula. Mela serje B ħartu. Meta mal-Pescara. Meta mal-Pescara, għax nsemmu min. Kif ġi serje A da? Ġi l-livell tiegħi. Ikkelmu ġifieri, imma fim il-Pescara biex jirġgħu f'moħħi kienu ħarġu mobile, verratti, Imma ġifieri bejn serje C jinsinja, ma nafx ta' Zeman, il-Pescara ta' Zeman. Imma bejn serje C jien ngħidlek li kieku il-plejers tal-Juventus ġew mislufa fis-serje B, jekk huma fil-livell ta' serje B. Tinsiex li serje C maqsum f'tliet gruppi ta' 20 tim, ġew għandek 60 tim serje C, ġifieri minn dawk is-60 ikollok 10 ta' livell tajjeb. Jien ngħidlek qasem 10. Jien ngħidlek forsi niżlu 6. Jista' jkun. Imma jkollok minn dawk is-60 impossibbli jkollok 60 tim ta' livell. Issa inti plejer jekk huwa ta' livell. U ħelablek ma l-aħħar ġiex timiet l-ħbiet ta' ħajkunu fil-versus kważi għamil ċersta. Mux tinsiġu għol naħseb hemm aspett ieħor. Minn primavera għas-serja C hemm differenza kbira fis-sens li s-serja C jaħdem bħalma jaħdem serja B u serja A home u away. Dak li jkun qed jieħu l-esperjenza. Professjonisti dak li jkun qed jieħu l-esperjenza. Iwa, ma jiena li għamil differenza tifajli ossa, li inti mort ħassib plejer kif bistu għaxtek. Fil-primavera forsi għadek tfal, ġuventu, nafu xulxin għadek għas-sola. Li għandhom ċerta esperjenza għamlu s-linja fil-serja u kol. Primavera kemm jista' jkun. Jiena kull nazar Milan jena dan jilek najġifieri. Nippreferi jaħdmu bis-sistema li jsaltu plejers unsaħħaħ il-primavera, hekk iwa, li s-sena tistaħħa bil-mod il-mod. Primavera l-isfel, meta għandi primavera il-youth sector. Il-youth sector. Nalqu dak il-kapitlu hemmhekk ta' tim nazzjonali ovvjament għax isu l-argument volġa li hemm bżonn tibdil minn taħt. U jiġifieri naqblu hemmhekk. Issa nixtieq nitkellem daqsxejn fuq l-Italjan. L-Italjan Nix nibda b'mistoqsija sempliċi l-ewwel. F'moħħkom, sewwa nibda mill-irid. Il-Italjan fejn irrenkja fit-top 5 leagues Ewropej? Ara, il-lig Ingliż huwa lig għalih, jiġifieri l-idea tas-Super League għalih diġà teżisti, jiġifieri qiegħda fl-Ingilterra. U mbagħad hemm Spanja, l-Italja, Franza u Ġermanja, naraħħom naqra jinaqbu jiena fl-istess livell more or less. Ġermanja u Franza bħala kwalità ta' ovvjament dawk it-timijiet tal-bliħ. Il-kwalità jien ma narħix ta' barra minn hawn. Eżatt. Naqbel miegħek hemmhekk ejjin. Jiġifieri jekk ngħid realistikament huwa t-tieni u t-tielet minn dawk il-5 leagues jiena hekk nemmen ukoll. Għax ovvjament qed issemmi Spanja, il-Real, il-Barsa, hemm Atletico li battew naqra jiġifieri. Jien l-Italja naraħħa tim li jisu flus naqbad u ta' jmin naħseb il-problema ta' kulħadd. Mhux qed taqbad faqqas u jkun ixxi plejer bħala mill-Ingilterra, jew naqs iktar jixxu plejer ta' 40 miljun u ma jaqbadx. Iħossu ważjed tim Taljan. Jiġifieri qegħdin nixli. Iktar opinjoni fuq din? Mistoqsija diffiċli wkoll għax naqbel mal-Ingilterra mbagħad il-pajjiżi l-oħra forsi Franza huwa l-5 wieħed għax kull m'għandek 2 massimu 3 tumijiet tal-livell u mbagħad għandek il-PSG huma superjuri wisq. Imma l-Ġermanja għandek dawk l-4 klabs tal-Bayern Munich li huma superjuri li huma tal-livell tajjeb. Spanja għandek 4-5 klabs li huma tal-livell qawwi. L-Italja wkoll għandek dawk is-sovjament dal-aħħar. Sett minn pożizzjoni. Ekku. Għandek Lazio, Atalanta, Napoli. Imma jiddependi kif ara għax il-mistoqsija vaga ħafna. U bekk sħabi u sħabna wieħed qed jidlubdu kif ħajrispondu. Kif ħan irrenkjawh? Mela, it-top 4 teams, jekk tagħmel it-top 4 teams li
Is-soħħa kienu Milan, Inter, Napoli, Juventus. Ikkomparati ma' top insa l-Ingilterra, il-Premier League huwa fuq u ma' jmissu ħadd. Ikkomparati ma' Spanja, il-top 4 teams. Bħala competitiveness issa. Huwa l-isfel, it-tim Taljan, il-Milan. Għana riżultati fl-Ewropa. Il-Juventus. Dawk li ġibdu għalija, ngħidu domestiċi. Jiena lija. Segwit, għalek id-mistoqsija. Kompetitività. L-Ingilterra għandek. Bħal kompetitività l-Italjan dal-axħar sen. Imma l-fej kompetitività. Għax internament. Għax ħansam il-Milan biex ma nsemmi xej. Għax il-Milan naqqasu fil-level allura l-Spezja għandhom ċans iktar imorru tajb mal-Milan, jew għax l-Spezja tjiebu jekk taqbad inti l-10 għanmorru fil-nofs, fil-Italjan. U tlabu ma l-10 tal-Ispanjol. Insa l-Ingliżi dejjem nitkellmu dak l-Ingliż huwa xi ħaġa. Kif ħammorru? Jiena naħseb l-Italjan jirbaħ. Jiena tattikament l-Italjan naraħ tajjeb ħafna. Ħafna. Jien naraħ livell u din hija waħda mill-iktar diskussjoni passjonati li kolli ma' sħabi eżempju. Imma qdruh l-Italjan ma jidwadax maħħu biex t-defendi. Jien naħseb, le, mek sħabek jek dal-axħar snin għet ikunaw coaches taljani emerġenti zaħzak li jipproponu lob iktar offensiv mux bħal coaches forsi ta' ċertu għet għalek li jippropon jinnaf jiġu f'moħħi Deserbi, sa madux fil-serja, Italjana, tal-Fiorentina, Dionizi, tas-Sassuolo, Zanetti, tal-Empoli, dawn coaches zaħzak li jipproponu futbol sabiħ u li għet jgħinu anka biex jiġu l-spettaturi jaraw lob isbaħ fil-grounds u fil-television, ġifri nemmen li... Jidomanda baga ħafna, ġifri. Eżatt. Minna kompetitività bejn it-timijiet. Imma bejn it-timijiet anka l-lik Malti, ħana ġan semmi Malti, jew il-lik tal-Qatar, jew il-lik jien naf mux ħasemmi Skozja mdak, jien naf ta' Sweden jew xi ħaġa. Id-domanda da tkun. Jekk Mbappé, ħasemmu l-Mbappé, jiġu 4 timijiet minn madwar daw il-lis kollha. U jgħidu l-isma, ħantuk 10 miljoni bl-istess kondizjonijiet. Minna ma nofendi l-ħat, ħansemmi il-Milan ġo l-Italja, li huwa forsi tim storikament għax iktar affaxxinanti. Jiġi Real Madrid, jiġu tim li sej ħażin, il-United, ħażin, din ir-raba, ma mhumiex l-aqwa storja tagħhom. Milan jkollu l-aħħar fil-klassik. Fim, imma fejn imur taħseb Mbappé? L-aħħar choice kon il-Milan. L-aħħar choice kon il-Milan. Imma li bajdu imma Mbappé ma nistu kol. Imma diskutisa bħala attractiveness, le? Imma lek il-najli kif ħadd qisu t-Taljan għax hekk kompetizzjoni bejnietna. Bejnietna. Fimt? U għamot, aħna konna il-klab konna ngilżaw il-iktar biljard aħna. Jiena bejnietna konni ġittien it-tielet, imma kif nakkonta xaħat ieħor. L-niġi damni. Imma bejniet kif konna competition għax kollha ta' livell baxx. Fimt? Imma is-serja b'Italjan bħalissa hemm 4 timijiet li huma bilanċjat. Fimt? Imma fil-verità, jekk jilagħbu mal-First Division tal-Ingilterra, jekk jilagħbu mal-timiet x'ħaj jagħmlu, dik li ngħidlek jiena. Mekk naħsbu championship huwa l-ogħla mis-serja. Pereżempju, ma nafx forsi hemm statistika aħjar minni, kemm kien hemm players mill-Italjan fil-World Cup? Id-darba, nimmaġina jiena li komparat ma' Spanja u ma' Ingilterra biex ma' semmix Franza. Lazio li għedin il-raba fis-serja, kull ma kellna żewġ players fil-World Cup. Il-raba fis-serja. Il-Milan li qegħdin it-tieni kellhom xi sabek minn is-sejżbal. Fimt issa l-Milan għandha mhux qed għax il-Milan imma għandha ħafna talenti. Ġifieri daw kollha probabbli f'żmien fis-snin ħajkunu kbar. Naħseb kull top club Taljan il-timijiet li għedina, Inter, Atalanta, kollha provdew ammont sostanzjali, però mbagħad ħareġ lejn Franza. Eżempju. PSG li kien hemm li provdew. Min kien hemm? Il-Franċiż. Monaco ma nafx. Jekk taqta' Franza,
Francisco Zanni U Ġermanja, Bayern, Dortmund. huwa livell baxx. Il-lig Ġermaniż. Forsi ma tantx qabel miegħek hemm il-Bayern Munich hemm fuq. L-oħrajn huma livell jekk taqbad dok it-timi tfagħhom fil-Italjan, ħajkompetu ma' battalja normali. Fimt? Jekk taqbad il-Bayern Munich tfagħhom fil-Italjan. Dik Imma ma l-Ispanjol, per eżempju, għara s-servit kemm ħadu tazzi dal-aħħar. Li huma Assist wa Champions League. bit-xatin fi Spanja, speċi. Fil-area. Mhux faċli tajda, jien nemmen li naqqas il-livell, naqqas ħafna. Ġifieri qabel plejer kien jażel l-Italjan. Li wasal fil-Italjan huwa l-top. Naqqas jiġifieri il-lig Taljan imma komparat Mal-passat tal-Italjan stess. ma kieżempju Komparat ma' xar snin ilu. Ejja ħankunu, per eżempju, is-sajf l-għadda. Min kien dak it-timijiet li ġab plejers kbar fil-Italja. Il-Juventus ġabu l-Pogba u nafu ġaraw. Il-Di Maria ġi holiday biex ma jweġġi World Cup. Imsek il-Juventus kol. Jalla jinbidel il-situazzjoni. Issa tara, sa champion kapaċin ta' relax. L-Inter ġabu Lukaku, għalfej ġabu Lukaku. Għax iċ-Chelsea ma jdux b'saħħa, u Lukaku nafu x'inhi jiġri bihom bħalissa. Il-Milan l-unika tim li għamel investiment minn ma jbieħ. Ġab żewġ players b'xejn li huma ta' level. Dybala u Wijnaldum. Imma Dybala kien diġà fil-Serja. Belotti. Wijnaldum naqra għax ovvjament Imma ħadu. beda miskin wara issa imma Belotti kien fis-Serja stess. Ġifieri dan kien hemm. Kollox intern. Jien ngħid minn barra il-Milan li għamlu investiment ta' 35 miljun u nafu x'inhi mhux x'inhi għamel mhux jagħmel. Hemm bħalissa. Il-bqija, il-Lazio, Roma imma minn barra biex niftehmu meta ġie Ronaldo ma' Juventus kienet ċaġa kbira. Fimt? Saħalli jista' jkun hemm ħafna fejn fuq wara ma kienet ċaġa kbira. Li meta ġie Abram li huwa plejer mhux tal-livell kbir ma ċaġa kbira li fimt ġifieri l-Italjan mhux qed jattira il-plejers jekk ma jkunux bħal Ibrahimovic, Origi, ta' ċertu għata. Di Maria, fimt, ġifieri ċertu players, fimt li inti meta tidħol competition. Ma tibda eżempju għaw players, eżempju Napoli, nara x'qed jagħmlu. Imma kważi kollha minn mara ġabuhom. imma x'tip ta' imma Mhux ta' isem. il-karazzu Mhux ta' isem. imma Karamarxili, Osimhen biex minn barra ġew. jien naqbel, jien nippreferi dik il-lew, il-karasfejra u xil-bottina jismu. Tagħmelhom nies? Dawk it-tip ta' players, imma inti x'inhiġi? Qed tsiru nies u kulħadd iridhom. Fimt x'inhi? Insa l-pagi. Imma insa l-pagi għal-moment. Fimt x'inhi li kiena ġifieri dan. Hemm players li ċaqalqu minn Ġordalja, Kessi mar jilgħab mar Barcellona, għal ċuċati iktar paga mill-euro Milan. Ma naqqas tkun se tjara. Mhux qed jilgħab tant imma dik hemm id-differenza ta' kif jaħdmu ċertu leagues, eżempju l-Ingilterra, kemm il-darba ġew players mill-Ingilterra li ma sabux posthom li mbagħad fl-Italja kellhom bżonn dik ir-reboot, eżempju ħansemmi player Smalling. Smalling mal United kien wieħed mill-iktar players kritikati li kellhom. Dis-sena ma kien qed iwaġġna mhux ħażin, imma huwa player li fid-diviża tagħna. Eżempju Salah filli qed jilab ma' Chelsea, mbagħad ħadu ċans fuq il-Fiorentina, u mbagħad spiċċa magħna, mbagħad spiċċa ma' Liverpool, ġifieri mbagħad hemm id-differenza. Ma dik il-problema. Kif jaħdmu l-Italjan mhux qed jiġbed il-PS. Tal-isem? Tal-isem jew kellha Jgħidem fil-pik tagħhom. Jgħidem fil-pik tagħhom. Huwa sabiħ li jkollok il-leaw ħafna players bżonn Osimhen daw it-tip ta' players. Imma jekk qed ninnotaw kif ħaddu isem qed jħarbu mill-Italja. U mhux insemmi Milan, mhux insemmi Inter, mhux insemmi ħadd. Fimt? Il-Juventus biex għax qed jaħdmu bis-sistema li jridu jirbħu issa li forsi Dak 10 snin minn diġi Anelli. x'qed jagħmlu qed iġibu Di Maria, qed iġibu players li l-pik tagħhom kważi għadda wkoll. Huwa
naħta Di Maria, naħta Pogba. Problem finanzjarja. Ejna sinċerament, jina Ibrahimovic nħobbu daqs il-mimmi lajnejja. Ma nafx għadu jagħmel. Imma ġiman, ma xħajla flik ieħor da. Da fil-Italjan jidħol, jekk il-moment li jidħol ma jweġġax, jgħid il-differenza. Ta' 41 sena. Ma nemmenx. Jesa da jilu kħat jgħalla 6-7 miljoni kien s-sejz bħal 3.4 miljon un bat jiddependi kemm jilgħab jista' jitla sa 7. Ma da 41. Da student minn għos s-sis il-għadda, ta' 40 sena. Bil-rispett kollu Ibrahimovic li jiena kif nġeddi l-10 snin oħra miljon fis-sena u nħalli hemmhekk għamba ħabba karattru u jgħid tidħol minuta li mmolaw fiżikli ħafna jagħmilna ġifieri. Imma mhux ħajmilha kien iktar, bil-rispett kollu Ibrahimovic. Ma żebbi kemmur qed jiġi f'moħħi. Illum Cavani tilab mal-Valencia u huwa plejer tajjeb, huwa plejer jekk Ibrahimovic imur ma dak it-tip ta' tim jiġifieri taħseb il-ma. Imma Cavani m'għandux wieħed sena. Iwa ma fis-sens taħseb mhux ħajkollu l-istess, mhux ħajkollu l-istess impatt. Ma ħsibx li kollu le, qegħdin ngħidu mhux mal-Milan jew mal-Inter jew whatever. Fis-Serja, l-impatt li jkollu fis-Serja Ibrahimovic tissa 41 sena mhux ħajmilha f'Ispanja. Għax il-logħba iktar slow, il-logħba hija differenti, għandu fimt naħseb li jiddependi kif narawha. Għalhekk qed li mistoqsija vaga ħafna fatti. Samna qatt ma kinux fehmi Jani għal-ansel li ċert l-Ingilterra. Franza li għal 5 wieħed, ma bej l-Spanjol, l-Ġermani, ħafna components differenti. Per eżempju, jekk meta tara Bayern Munich, il-Juventus li huwa l-iktar klabb li għandu qrib il-Bayern Munich, il-grounds tiegħu, il-training grounds, bla bla bla. Meta tara Bayern Munich, ta' huma xi ħaġa tal-bliħ, l-inkam li għamlu, il-liħ kull sena, jibqgħu jovvanzaw fiċ-Champions League, jixxu l-players. Ticket prices tagħhom huma baxxi ħafna x'għandhom revenue qawwi minn sorsi oħrajn. Ġifieri il-Milan għalhemm mixin jekk huma mill-rid, imma qed ikkompara ma' Juventus li huwa l-iktar kumpanija li s-setiljata s'issa, il-Milan mixin għalhemm imma mhux hemmhekk. They are far ahead, far ahead. Li għanna li qed naraw il-grounds mimlin, San Siro tkun kull ġumma mimli, wara, let's forget the back, Berlusconi days, Moratti days. Hija sorpriża lina. Infatti, Juventus xaqtaw naqa, ma diġ kun mimli gram, safajna fina. Mux ħadam tiġi l-Ingilterra di, mux ħadiġi. Fem mux ħadiġi l-Bayern, kun għadin til-rim. Ma demmet tħol ħafna affarijiet, tħol mentalità, tħol flus, finanz, infrastruttura. L-Italja li jgħafdu din l-istess problema. Organizzazzjoni tal-FGC, skembiet fl-affarijiet u ma temmek. Dik hija differenza naħseb jiena. Nistgħu nagħmlu podcast sieħ fuq għandi. Ixti naqbad punt, mela, ir-Roma rebħu fl-Ewropa, l-aħħar timlej rejna jirbaħ u kisru tabu ta' 10 snin li għallhom l-Inter, l-aħħar li rebħu l-Inter. Mela, talent hemm fl-skwad Italjani, għalmenu fit-top 6, top 7 clubs, hemm. Naħseb fejn nistgħu naslu jien. Anke jekk mhux Champions League, Europa League, Conference League hemm fejn nistgħu naslu sewwa. Roma nexxielhom. Coaches avventurużi u bravi tattikament hemm nemmen jien. Sewwa. Allura x'inhi r-raġuni tan-nuqqas ta' rebħ jew inkella forsi tal-avvanz tal-iskwad Italjani fl-Ewropa. Tgħidli kull Conference League, Europa League ma' Champions League. X'inhi l-problema? X'bagħmlu ngħidu? Talent hemm, coaches Għedin kon ħafna għattem kif npoġġej kliem, ma coach avventurużi u tattikament hemm, brav tattikament. X'inhi l-problema allura li x'qed jimblokka it-timijiet Taljani li javvanza fl-Ewropa? Jiena li hija biex tavvanza fl-Ewropa u biex tilba' fl-Ewropa, l-ewwel qed tkollok żewġ squad. Ma jistax ikollok squadra qasira, ħansemmi l-Lazio kważi kull sena nidħlu fl-Ewropa League. Darba kultant nidħlu forsi Champions League. U darba kultant ma nidħlu fl-ebda tazza Ewropea, on average kważi kull sena nidħlu fl-Ewropa League. Però kull sena ma naslux, dejjem għandna skwadra qasira, 11 plejer, 12, massimu 13 ta' livell. U l-plejers l-oħrajn mhumiex ta' kwalità. Inti meta tikkompeti fl-Ewropa tilab kull 3 ijiem tispiċċa. Fl-Ewropa League speċjalment qal mill-Champions League tilab il-ħamis u mbagħad tilab il-ħadd. Jekk ma jkollok żewġ skwadri
li kemm hemm timijiet fl-Italja jaffordi u kollhom żewġ squadri ta' livell jiġu f'moħħ l-Inter għandhom 18 plejer ta' livell, il-Milan nassumi li għandhom 16 plejer ta' livell, Juventus ovvjament il-budget tagħhom huwa fenomenali. Biex tasal fl-Ewropa jrid ikollok fl-opinjoni żewġ squadri ta' livell. It-tieni punt kruċjali huwa li il-coach jew it-team irid jiffoka fuq dik it-tazza. Mourinho from day one fil-Conference League kienet jilgħab kważi dejjem bl-aħjar players taqta' dik il-logħba mal-Bodo fej il-Bodo taw sitta lir-Roma fejn ta' ċans li xi players qatalhom rashom wara dik il-logħba. Rebel jilgħab bl-aħjar f'kull logħba u spiċċaw rebħuha. Jien nieħu eżempju tal-Lazio nerġa' fl-Ewropa League kull coach li kellna dal-aħħar 15-il sena jekkux Sarri bħalissa jekkux Inzaghi, jekkux Delio Rossi, jekkux Petkovic, jekkux Pioli, dejjem marru fl-Ewropa League u mhux ngħidlek minn 11 plejer dejjem labu bi 11 riserva, imma dejjem għamlu turnover fl-Ewropa League. Li jfisser li diffiċli tasal jekk inti turnover hekk tagħmilha dejjem għall-Ewropa. Ir-raġuni hija li inti jekk tiġi raba fil-lig tuħu iktar flus minn dik ukoll il-trojtu huwa differenti ferm. Il-Lazio l-aħħar li tħallna fiċ-Champions League, again ma tantx nidħlu spiss fiċ-Champions League, ma 2020 tħallna fiċ-Champions League konna. Tal-li tħallna biss daħħalna xi 45 miljun euro. Ment jekk tirbaħ l-Ewropa League tasal sal-final tirbaħ, daħħal xi 25 miljun euro. U l-kwalità ta' differenza naħseb. Kwalità? Jiena il-Milan ħadu li kisna l-oħra, l-Inter ġew it-tieni. Is-sensaw li l-Inter għalaw il-Barcellona ġiet kif ġiet u kien hemm ħafna polemiċi. Meta tikkonsidra li Milan u Inter, meta tikkonsidra li Milan u Inter ġew l-ewwel it-tieni u batew fiċ-Champions League is-sena. Insa Napoli li Napoli għaddejjin gas down u issa rridu naraw x'ħa jiġri wara waqfa tal-qatar. Il-kwalità hija differenti u meta all right, it-talent qed ikun hemm. Jiena ħansemmi l-mina biex ma qogħdx insemmi l-embolaw. Imma inti beda jkollok il-plejer li huwa l-iktar determinanti l-Milan li hawn la perba lobiet 5-6 fiċ-Champions League. Għad ikkomparah ma' plejers oħra. Meta jkollok naf Teo Hernandez li huwa issa ħalli li rebaħ il-World Cup mhux rebaħ insomma, ġietini fil-World Cup l-World Cup tajjeb. Ma fiċ-Champions League għadu ġdid. Ġifieri u laqgħet insemmu laqgħu ġixtimijiet suppost li kien hemm is-season l-għadda. L-esperjenza ta' plejers. L-esperjenza inti fuq il-livell nazzjonali bir-rispett kollu l-Roma insa l-Conference League, hemm fuq Champions League u anke xi ftit Europa League. Ikollok ċertu esperjenza, ċertu kwalità, li ċertu ħażen li inti taf li jekk għandek taħlilħin taħlilħin, jekk taf li għandek taqla karta ħamra ċertu momenti taqlaħħom. Imma jekk ma tiġix mill-coach ukoll. Tiġi wkoll mill-coach, ma il-coaches ukoll ġodda x'pjola coach għall-Champions ċerti aspetti tal-logħba tapplikhom għal kull kompetizzjoni. Mhux hekk daqbel imma xorta mintu waqt li immaġina inti coach u għandek il-left back jew right back kif ħadd hemm waqgħu tielu fimt mhux daqshekk faċli. Ġifieri anke l-emozzjoni kif qed sewwa tagħmel differenza kbira, ġifieri di tiġi fuq il-mistoqsija l-ewwel, l-kwalità tal-livell Taljan, tal-livell tal-Italjan huwa naqas xi ftit. Jien nemmen li jekk jirnexxielhom ħafna timijiet jew ċertu timijiet iżommu ċertu talent li hemm li ħadkun diffiċli immens għax nafu x'ġara Napoli Koulibaly, issa tgħid Napoli qed jilagħbu lob tal-blief. Imma nagħmlu bil-Koulibaly wkoll magħhom. Fimt? Ikollok fejn tilab tibqa' dejk gas down League u Champions League. Imma għandek players bħal Osimhen, bħal huma Kvaratskhelia, bħal huma Leao, u hemm ħafna ġifieri players li tqgħod issemmi. Jekk jirnexxielhom iżommhom fil-Italjan, l-Italjan jaġiħarruh biex iżommhom hemmhekk naħseb li tiġi intervent divin minn fuq mhux minn fuq, imma mill-Gvern Taljan li naqas taxxi dawn it-taffariet u hekk. Naqbel, fil-fatt eżempju ir-Roma da 5 snin semi-final Champions League, mbagħad sentej wara semi-final Europa League, mbagħad irbaħ Conference League, imma
it-team tas-sena l-oħra li rebaħ il-Conference League li għalek nafu l-level tagħha mhux daqshekk bħal Champions League huwa totalment differenti minn dak it-team li kienet jilab semifinal ma' Champions League, biex iżommu player. Roma forsi każ iktar speċifiku għax finanzjarjament Roma jiddependu mill-bejħ tal-għada finanzjarja. Ma dik il-problema, meta pereżempju Roma provaw u forsi jista' jgħid iktar x'ismu, jagħmlu ground polemiċi kontra arresti, burokrazi. Il-Milan qed jibqgħu jagħmlu ground. Il-oppożizzjoni risibu. Burokrazi. Il-Juventus biex għamlu ground xtraw l-art u kellhom jibbajpassjaw ħafna affarijiet u forsi minn għamlu ħolqoq għaljem biex hemm l-Anjelli. Li forsi il-Milan kienet hemm Berlusconi kienet kull storja oħra, mhux għadu normal lewża. Imma il-burokraziji u l-ħesil u l-intoppi li jsibu l-klabs. Senza politika u Wis. Mela il-Milan qed jgħidlek żona San Siro hija żona hemm il-ground u xejn. Qed ħajreġ naraħilek u ħajġiblek park miegħu il-ground. Jiena kieku ngħinu. Dik il-problema ġenerali tal-Italja. U għed mill-isbaħ postijiet u għed mill-iktar għam riżorsi ma qatt ma jafu inti jekk inti għandek investituri tagħmellek stadium. Jiena dal-stadium kull sena sentej kważi wasalna biex l-Italja, it's a very political country, mimlija egos, l-iktar bil-presidenti. Kulħadd irid jidher, kulħadd irid jgħaddi tiegħu. Ma nsemmix Milan, Roma. Immaġina Roma, wieħed jirranġa l-Olimpiku, li huwa jkollu ground tiegħu, jkollu ġiex grounds ta' livell li dawn mhumiex ground biss għax illum ma tibni ground. Illum tibni ground tibni villaġġ madwaru. Immaġina xi attrazzjoni kbar ħajkun hemm. Qabel kien hemm l-istadju Flaminio kien jużaw il-Lazio. Llum ground mitluq ħasra jista' jesam sar bejn għall-fruħ fiċ-ċentru għall-Pidjar, jiġri bħal stadiums tal-Ingilterra, l-stadiums Ingliżi. Fiċ-ċentru għall-Pidjar imdawr il-Pidjar. Maġġoranza tal-stadiums l-Italja trid toħroġ naqra l-bot miċ-ċentru. Juventus trid toħroġ naqra 20 minuta karozza bot minn Turin. Il-Lazio qasem Ruma, Lazio Roma qasem underground, qasem metro li teħdok sal-ground. Tittaqbad baż bil-fors 40 minuta biex tasal l-Olimpiku. L-iktar qasem ground aċċessibbli li hemm huwa San Siro, bil-metro quddiem. L-ikbar ħasra mbagħad il-Fiġi ma dejnux. Ma dejnux, anzi daħdem kontri. Infatti anke il-Milan l-option mhux San Siro, Sesto, ħajkun il-barra. Il-barra u l-isma. Mhux uffiċjalment mhuwiex ġo Milan. Komuni għalih. Komuni għalih l-Simku, mhux il-blaħ ta' Sesto. Għallu għaw dil-art li kardinali ma jgħalħa personali, għallu noħda, għallu intielek. Pum, ta' problem ta' xejn. Enti meta inti ikollok jiena ta' Ruma ma mort, għasra Juventus insorta il-ground. Imminti, il-grounds jiena mort ta' Real Madrid. Titbella l-attività minn kollu għaddejja. Minn kollu għaddejja, jiena San Siro minti għandek il-loba, għandek ġurnata attivitajiet. U qed nitkellmu l-Italja limitati. Aħna kemm naħaduna Amerikani, diġà qed naraw differenza anke ġol grounds u laser shows u affarijiet. Daqshekk għandna mbagħad eżempju għamlu nsiduhom dan. Eżatt, tal-event ma mordu ma jgħidu li inti għandek il-shopping complex. Hemm villaġġ, hemm villaġġ. Fil-fatt il-pjan tagħna issa li dapu li nixtiequ nagħmlu li apart il-ground once li actually nibdew li jkun jisu villaġġ totalment jisu sports bil-business. Rajna Fiumicino dak il-postijiet li naqa l-barra jiġifieri. Inti qed tixbed in-nies li mhumiex supporters tar-Roma. It's a brand, il-klabb huwa brand. U dak hemm revenue għall-klabb. Kif għamlu Tottenham il-stadium li ġdid tagħhom huwa wieħed mill-iktar innovattiv imma għandu huwa miftuħ għal konċerti, events tal-NFL u l-klabb ma' jiġifieri flus hemmhekk. Imma dik il-differenza l-Italja dik imbagħad. L-Italja l-Lazio Roma l-ground mhumiex tagħhom, jiġifieri konċerti jsiru ħafna fl-Olimpiku, lob ta' sporzjon bħal-rugby, imma introjt ma ħajdaħlu xejn Lazio Roma. U dik ħaġa oħra, eżempju llum bejn nitkellem ma' persuna li ħajmur jara il-land Italja rugby. Għalli fi frar, għatlu għulli, mela il-loba ta' wara, nkunu aħna jew intom, l-ground ħatkun għal-patat, għax dik li hemm l-istess, jiġifieri. Sewwa,
biex niġu lejn l-aħħar parti, nibdew niskutu ftit daqsxejn kampjonat tat-timijiet issa rispettiv li qegħdin fuq mal-mejda. Mela nibdew mit-timijiet li tal-isfa fi klassifika ma nibqgħu tilgħin sewwa mela. Konna nibdew mir-Roma. Mela, l-ewwel kumment ħalli lilek Luk. Bl-iskwadra li bnejtu fis-sajf, pretendejt iżjed din is-sena s'issa. Mela, fl-aħħar tas-sajf jiena qed li speċjalment bil-flus li ovvjament ħriġna kienu verament ftit għall-plejers daħħalna, qed li għamilna naħseb tista' tgħid realistikament wieħed mill-aħjar merkato tal-Italja. Issa ngħid differenti għax in-Napoli l-plejers li ħarġu li ġabu huma plejers tajbin li eżempju kien huwa llum fl-Italja wieħed mill-aħjar center backs jiġifieri. Le, issa ngħid iżjed il-ħaġa hi li hemm ħafna players li huma underperforming, eżempju jiena persuna ħafna statistika anke fil-futbol. Abraham huwa player li huwa tielet suppost li għandu expected goals. Jiġifieri Osimhen Lautaro suppost da għamel 7 goals. Abraham. Jiġifieri da suppost għamel 7 goals issa, jiġifieri għalkemm kienet tagħmel differenza. Għandek players jien nara li huma underperforming ħafna allura qed taffett ovvjament. Jinġeri ta' Dybala. Ovvjament. Mhux ħażin, Dybala jiġifieri. Huwa top scorer għamel 5 goals, jiġifieri Temmi għamel 3. Ma iktar mill-goals naħseb jiena anke l-effett li qiegħed fil-ground naħseb. Ara, jiena kif naraħħom jiena. Ir-Roma jrid ikun hemm Pellegrini u Dybala li jorkestra l-logħba tagħna. Meta jispikka Pellegrini, aħna tim totalment differenti. Meta jispikka Dybala totalment differenti. Jiġifieri dawk huma imma dik minn Temmi eżempju stennejt ħafna iżjed jiena. Fat interessanti ma xkont taf eżempju, mela, ir-Roma għandhom it-tieni l-aħjar rekord away. Però hom ma qegħdin 15-il post bħala punti. Li hija disappointing ħafna issa eżempju l-logħba li nisma' Bologna 13 il-logħba fila li għandna stadium sold out. Jiġifieri tistenna li jkun hemm dik l-ispinta ħjarhom. X'inhi r-raġuni għal din is-sakta? To be fair, il-logħbiet il-kbar, eżempju bħal labna Napoli labnilhom home. Jiġifieri labna ċertu logħbiet li huma anke ma nafx nilhom eżempju. Imma again, ovvjament tistenna iżjed. Again, tistenna ħafna iżjed minn kull player, ovvjament li rekord disappointing ħafna tal-home games jaraw. U reali tistenna iżjed anke qudiem in-nies tiegħek stess u tipu. Belottu Dybala, kellhom l-effett li kien mistenni? Dybala iva, imma ovvjament weġġa, eżen player li nħass ħafna. Belotti huwa wieħed mill-iktar players jiena li vera ħadu waslu ġibna, speċjalment għall-flus li eżen ġieli fit-transfer. Imma ma qabatx u issa jew ovvjament għandu bżonn dik is-sena il-ħassa li għandu sena kontratt jiġifieri ġeddet magħna. Jiġifieri ma sax tajt eżempju x'ħajġri fis-sajf jew x'ħajġeddet dik kwestjoni oħra. Imma stennejt ħafna iżjed minnu. Qed jissemma diġà raħ jiċċaqlaq. Magħad Sarajma Fiorentina, imma F'Jannar? Le, eżem fis-sajf. Imma eżem jiena rajta li jisu hemm qabża kbira bej u kien l-iktar play importanti ma' Torino fej il-logħba Torino. L-iktar performance tiegħu l-aħħar. Staġuni li Ilu naqqas ġifieri jiena meta jiena niċċajt anke ma' Milanisti, jiena meta kien jisemmi ġiban Milan kont nqata nkun sinċer ma' kol ġifieri għax kont ngħid li mhuwiex tal-livell. Ilu naqqas naqqa. Però naħseb tagħmel differenza li jkunu iċ-ċentru tal-attenzjoni naħseb jiena. Jien kont naraħ is-sena l-oħra taħt eżem ma' Torino u hekk anke s-sena ta' qabel kont naraħna għax il-plejer li onestament vera kien mhux kien għadu teknikament ġobni il-plejer, imma ovvjament mhux jisib ir-riżultati. Kien plejer li jisek jibda minn nofs tal-ground, jiġri, jagħti qalbu, eżem ma mhux it-tip ta' plejer li ħajmellek. Kellu dak is-season tajjeb ħafna. Kellu season plejer. Imma mhux it-tip ta' plejer li ħajmellek xi 30 goal seasons u jiġifieri. Naqilbu fuq il-Lazio, Kert. L-opinjoni tiegħek s'issa fuq is-staġun tagħkom? Is-staġun tagħna mill-lat ta' kampjonat nemmen nitkellem għalija tal-inqas we are overachieving il-fatt li għadin il-raba post. Xi ġiex punti taħt it-tieni post biss. Considering ħanajt ir-raġuni għalfejn. Considering li l-Lazio għalkemm żammejna l-istess coach
bdilna nofs skwadra ġejna mis-season ta' qabel. Difensuri ċentrali nbidlu sa' kellna Lacerbi u Luis Felipe. Dis-sena ġew Romagnoli u Casale li jidraw sistema partikolari għax sarri kulħadd jaf li għandu sistema difensiva tiegħu partikolari. Nofs il-ground ġew żewġ players ġodda għandek Vesino, ovvjament ħadem fil-passat ma sarri sew integra mal-ewwel, però ġi Marcos Antonio mix-xaktar li għadu ma qabadx, inbidel il-goaler ukoll iż-żewġ goalkeepers, anzi għax is-sena kellna strapaxxaw lil Rejna s-sanna l-Providello lil Maximiano, u qudiem inbidlu l-players ukoll ta' Mobile ġi Kanċellieri issa, żammejna l-Pedro, r-Rej, żammejna l-Zaccani, ġifieri kien hemm numru ta' investimenti nbidlu ħafna players is-sena. Għalija fil-lik we are overachieving. Jien fil-bidu għas-sena kuxat qalli li f'Jannar ħatkun ir-raba' post. Żewġ punti taħt it-tieni post. Ma kontx nemmen, ġifieri kont ovvjament qed nistenna li nkunu ma ta' fuq mal-ewwel seba' ma mhux li sa Jannar qegħdin daqshekk viċin tat-tieni post u għadin fir-raba' post, żona Champions League. Mill-banda l-oħra hemm diżappunt fl-Ewropa, ġifieri l-grupp tal-Ewropa League tagħna ma kienx fl-opinjoni tiegħi grupp tqil, però kif semmejt fil-bidu għandna skwadra kemm xejn qasira turnover sar li dejjem qed jagħmilha fl-Ewropa League, ġifieri kull logħba tal-Ewropa League dejjem bidel 5-6 players u tlifna lob bla sens għalija. Issa ovvjament għaddejna l-conference, mhux għaddejna, ġejna relegated għall-Conference League, m'għandix idea sarri kemm ħajati kasa jew le, ġifieri jien kif li nażel jiena niffoka fuq il-lig, jiena nieħu pjaċir jekk niġu mal-ewwel erba' u nagħtu Champions League, però hija diffiċli ħafna xemm tal-inqas 5-6 timiet oħra huma aktar attrezzati minna fl-opinjoni tiegħi. Bħala r-riżultati kontu konsistenti il-Lazio, ta' Salernitana eżempju, kien konsoċun pożittiv, però mbagħad iżżewġ ħadd eżempju magħna u ma' Napoli tliftuha. Jinkwedal dak il-fatt li għadkom ma rbaħtux waħda. Vera tlifna żewġ konfronti diretti man Napoli u mal-Juventus, però rbaħna konfronti diretti mal-Atalanta, away, mal-Roma, away, mal-Inter, ġifieri kien hemm konfronti diretti oħrajn li ġebna riżultati fihom. Tas-Salernitana vera kien diżappunt. Konna ġejjin minn streak ta' numru ta' rebħiet infila, apparti numru ta' clean sheets infila wkoll, però nemmen li kieku ma tlifniex dik il-logħba Salernitana ma konniex nirbħu l-ġimgħa wara mar-Roma nemmen jiena. Kienet ta' motivation naħseb għax kienet tkun kera biex tifna Salernitana mbagħad nitilfu mar-Roma wkoll. Mal-Juventus ħanejlek, man-Napoli għalija il-Napoli dominaw, għandna home ġol Olimpico, Napoli kellhom jilħu Bayern Munich. Ħalli għalli fl-aħħar 10 minuti tal-logħba kellna penalti ċari li ma ngħatalniex. Fuq l-Azzari, plus li fallejna ċans bil-għol. Kellna fejn ġibu drobna bħala performance il-Napoli kienu superjuri logħba sħiħa. Mal-Juventus vera tlifna tlita b'xejn, ir-riżultati jidher ikraħ, imma mill tal-logħba innifisha tal-żbalji banali li għamilna quddiem il-kaxxa. Il-possess tal-ballon, pasidejn kien għat-il-las, kolla kienu rigali l-gols, ħanajtek. Ovvijament. Iktar kliniċi għandna. Eżatt, il-Juventus ximdew il-ballon, dew, ovvijament. Kien Allegri, transizzjoni ta' tkun diretta ħafna, però, ovvija, ma tawx il-gost titlef li ta' bxej ma l-ebda tim, però mux inkwetat, ma konċ inkwetat daqsek minn dik il-prestazzjoni. Titlis l-Juve għaddej minn James forma biex semmew ukoll Lazio surprising li wkoll għalhekk semmejt ukoll l-ewwel li għali overachieving. Il-fatt li bdilna d-difiża u bħalissa qegħdin it-tieni l-ewwel difiża fil-kampjonat wara l-Juventus li hija santi. Biex miegħek li overachieving tal-bejna. Għax il-Sarri ikun irid il-players li jridu. Ekku, dis-sena ġab il-players li issa għandu il-players li jridu. Ġifieri Sarri qed joħroġ il-lob li jridu. Ma ħafna players ma ta' Vesino, Romagnoli qatt ma ħadem ma' Sarri. Casale. Pereżempju waħda minn affarijiet għal Romagnoli hija li jħossu iktar komdu ma' Sarri minn ma' Pioli minn għall-Dopoli. Għall-istil ta' kif jiddefendi. Zona Sarri. Sarri kweda iktar jgħidlek isma' mxi law għamel salib, ormai. Sarri jrid kollox. Pioli ħalli daqsxejn tal-libru skont Romagnoli. Acerbi għadu kif ġie intervistat reċentament għalkemm faħħar lil Sarri bħala coach li coach tajjeb, però qal isma' jien għandi 35 sena issa. Ma xtaqx nibqa' naħdem ma' coach li isma' li kollox bleżat jinxtaqnu pjaċir ma' Inzaghi
Nista' nħobb pjaċir tal-liberu li nagħmel dak U ngħidlek li ma sar iħollox berriga. tħelkom ta' xi ta' sodisfazzjon naħseb fil-lig is-sena. Dejjem titara xejn għax La dubju. Jiena biex nsemmi punti wara overachieving għalija l-Lazio m'għandhomx viċer mobil. Iġri aħna xaru nofs bil-mobile injured u għet jilaf Felipe Anderson bħala attakkant li mhuwiex attakkant. Għalija l-riżultati baqgħu ġejjin ta' mal-Juventus u mas-Salernitana, amma rbagħna xi ħames logħbiet xorta. Għalli ma raġuni taħseb qatt ma ġab viċ immobile. Mistoqsija li nsaqsu aħna l-Lazja li kollha. Min jgħid forsi immobile ma jkunx jixtieq kompetizzjoni. Li ma nemminix jena. Tiku ġib ħansemmi Petagna, Kutroni. Mux jek lasagna u ħafna. Lasagna, la Padula, la Padula. Li jgħatem, li mux li jgħan kontent li la Lazio. Jaċċetta, eżatt, joqt riserva. U da għet jgħab 5 minutes, 10 minutes law, l-obalem, Għalem ġiċ affarijiet, għan Kanċellier li ġibnu mill-Verona għalija huwa winger mhux striker, imma nemmen li ġabuh bl-intenzjoni li jkunu viċer mobile u sar qatalu rasu l-qeda mhuwiex attakkant. Punta huwa attakkant ta' mal-linja huwa winger. Jiġifieri jien nemmen dik kien dik l-intenzjoni. Naqbad xi fuq il-Juventus u fuq il-Milan qabel jgħaddi il-ħin ta' naqbel fuq il-Juventus. Juventus jiena għalija ħassra ġiet il-waqfa tal-World Cup. Onestament, għax konna għaddejjin naħseb li xitni għaw disa repetin fila, ma mimx taħmel. Pero ovvijament kolli nisqal li għalkemm qegħdin inti tlet post, il-bidu kien diżappuntanti ħafna. Kemm mill-tip tal-lob, kemm mill-atteġġament tal-plejers. X'inbidel wara l-waqfa ta' Settembru imma taħtfu fuq il-Juventus? Għalfej mill-lejla għal-nar, rajna pesi bla bitta xejn, u s-sambat wara, ta' Settembru jisu wara l-rebħa ta' Torino inftaħna. Jien onestament, anke ma' basta dokumentat stess, ma nistgħux nifhmu il-tibdix kien. Onestament, hemm eżempju hemm teoriji bħal pereżempju hemm min jgħid li l-plejers ma rridux l-Allegri u ma kienx moħħhom bla motivazzjoni, mbagħad jgħidlek isir jafu li għalem, ma xumbat ħarġan jelli jgħid dan għalem u jgħidu l ħarġu għalih. Allora issa li mexan jelli xajli ġeġa tifqu? Le, fil-sens, għan jelli kien għallegri konfermat. Imma li rridna kiena, issa li ġeġa tal-għan jelli. ħajġi l-istess problemi. Jien ma nemmenx li plejers kienu kontra Allegri. Vera forsi l-istil tal-logħba ta' Allegri mhuwiex l-isbaħ. Ma naħseb wieħed mill-preġi ta' Allegri huwa l-man management tiegħu. Naħseb li l-plejers iħobbuh ħafna drabi lill-Allegri. Kien hemm għajdut li kellu xi ħdib ma' ċerti plejers però. Kien hemm għajdut li kellu xi ma' Bourgi. Kellu xi jgħid. Karatterialment Allegri storikament anke meta kien mal-Milan. Meta qabatu qaċċat bil-Inzaghi, meta ġabulu l-Pato u ħallih ma labux. Ġifieri storikament Allegri għandu karattru diffiċli naħseb jiena. Anke fil-ħajja personali milli nisimgħu. X'naħseb jiena il-proprio Juventus li huma dik id-domanda. L-ewwel parti jew dawn li qed jilagħbu tajjeb issa. Ma rajniex il-proprio Juventus. X'ħaj jiġri mill-plejers, żgħar li kienu jipperformjaw tajjeb u sa ħajklu lura plejers forsi. Ta' Allegri jekk ma jagħmilx jekk ma jibqax iżomm ma jżommux l-ewwel ħdax. Però il-proprio Juventus issa naraw jerġa' jidħol Pogba jekk Alla jrid, Chiesa jkun full. Hemmhekk ħana żgur li Pogba huwa vantaġġ għall-Juventus. Tiħu mit-tmin lobiet, tisa lobiet rimfila l-baħna, tgħid għandna bżonnu. Għalhekk qed ngħidlek, għax dajt kapaċi jidħolha ħarbat lek. Jekk ikun Pogba li kellna fl-ewwel 4 snin li jagħmel magħna. Ma daqet insemmu ilu hemm. Qed ngħidlek hekk. Ma nafux irid mhux insemmi Milan, ma meta tikkonsidra l-Ibrahimovic, il-karattru tiegħu, daħal dejjem ta' iktar. Ronaldo, karattru qed nitkellmux bħala lob, kapaċi jtellef. Mhux għax kiesa jew għax ħaġa, il-karattru tiegħu. Ibra mhux jista' jkun hemm plejers li jibgħatu taħtu. Fimt għax taħtu fis-sens meta jrabu. Ġifieri Pogba selek jidħol u jimxi fil-ground li ma ħdux hekk kbira minn Pogba.
U Allegri ma jgħidu xejn. Għax huwa Pogba. Li di tiġri, mhux qed ngħid Allegri, ta' ġifieri, di tiġri bi Pioli, Ancelotti, b'kulħadd. X'ħaj jiġri mill-plejers l-oħra issa kienu qed jiġru dik il-ġiri iktar. It's not that easy, it's jiena naħseb li Juventus something in between tal-ewwel u tat-tieni post. Tal-ewwel parti u t-tieni parti, skużani. Jiena milli fjan issa jkollna eżempju quddiem Vlahovic, Chiesa u Di Maria fl-aqwa tagħhom, ħanaraw il-vera, x'ma tinsiex ħadna Pogba warajhom. Inti qed tgħid qed tilgħab il-PlayStation, qed tgħid li ħajkunu fl-aqwa tagħhom dawn. Fl-aqwa tagħhom qedni. Tal-ebda plejer ma jkun fl-aqwa tiegħu. Dejjem ma Di Maria semmejna eżempju biex niċċertaw l-ewwel. Jekk jiġi jgħidlek isma' jsejna u baħt World Cup l-iskop tiegħi ħadtu, nista' noqgħod niġi bil-cocktail. Fehmx ma dak sal, Allegri jgħid lorek toqgħod li hemm meta m'hemmx. Ikun żball kardinali minn ħadd diriġenza li klabb. Le, fatt jgħidlu fattu. ħadd ma tawwax iżgħid ma naqblu fuq il-Milan, iċ-Champions Renjanti, Daniel. Milli sa s'issa x'taħseb? Normali ta' expected. Jien naħseb is-sena l-oħra għamilna naqas ħajr iktar mill-istennejna. Ġifieri jekk aħna qed nistennew 7 għamilna 9 is-sena l-oħra. Jekk dan l-istaġun qed nistennew 8 għamilna 7, qed nagħmlu 7. Naħseb jiena għalissa, għax jiena bħalma tkellimna fuq Di Maria, għalissa hemm problema li wara l-ponot Deketler huwa flop, 35 miljun, imma ma tistax ħeġri, ġifieri. Però huwa pożizzjoni ta' fetwattin kollu. Ġifieri jien nemmen li hija normali, li mhux normali n-Napli. Ġifieri. U ġejja fil-fatt il-ligma loq tasbu ħajbqgħu hemm fuq il-Napoli. Nemmen da żewġ konfronti diretti li għandhom waħda mal-Juventus u waħda mal-Inter ħajdeterminaw jekk jilqgħu daw il-ġixlabiet għalija jaf ikun magħluq. Hemmhekk kif għallu l-punti fit-tnejn li huma jew anke forsi f'waħda minnhom jaf ma jkunx. Interessanti issa jsir ħajbel ġdid huwa da inti qed tiġri ġirja tajba. U għet l-ewwel tieqaf. L-Lazio qabel il-Covid konna l-ewwel fil-klassifika, ġiet il-waqfa tal-Covid, daqqa waħda xi raġa beda l-kampjonat, kważi ma rbaħniex logħba waħda. Konna waqajna r-raba mill-ewwel. Ġifieri interessanti ħadkun, jiena fuq Milan qed nibża fuq għana qalbi xogħol, ħankun sinċir għax ġixti plejers li huma kienu li huma essenzjali għal Milan. Labdu bit-kollha tal-World Cup pratikament li huma ġiru u Teo Hernandez. U huma ġiex pożizzjonijiet fejn m'hemmx riserva tagħhom. Teo Hernandez għandna Balotelli qed hemm biex hemm plejeri. Imma dak it-tip ta' plejeri li inti daqja hemm ma jgħidilekx, kultant jidħol jiġru jagħmel ġiġirijiet u forsi jagħmel xi erba' żbalji biex nindu għamilha hemm. U ġiru hemm oriġi reġa' weġġa' da. U Ibrahimovic. Nemmen li hemm talent għadu żgħar u l-Ażetiċ imma ngħidu mhux preparata issa. Ġifieri u din forsi vantaġġ għal-Juventus li huwa l-ġdid. Jekk jinnexxielu Allegri jżomm u għaw titwal l-esperjenza ta' Allegri u Spalletti iżommu l-moral b'saħħithom jistgħu jimxu. Però ma tistax għal-kull din importanti moral u hekk. U kollox question mark, ġifieri tal-Inter ħajkollhom il-Lukaku issa li jien nemmen li mhux ħajperforma bħal performa ma' Conte, imma forsi jgħin xorta wkoll, da tittara. Ġifieri hemm ħafna question mark. Jiena lija forsi saħibna hekk huwa xettiku u jgħidli jien nemmen li l-iktar tim li kapaċi jkompli ddej fuq l-istess imma Lazio. Jalla. Mela ħarġax mistoqsijiet żgħar jekk tidu tistgħu taqdu t-tweġibiet. Il-merkat nagħmlu waħda kull wieħed, il-merkat ta' Jannar. It-tim tiegħek x'għandu bżonn biex il-ħaqlanijiet u wara li tweġibiet il-mistoqsijiet tista' tagħti il-messaġġi konklusivi. Il-merkat ta' Jannar tagħna tista' ġġabed għax diġà daħħalna plejers solda kemm. Eżem ħajkun winger li footed li ħajjin ħafna. Li nispera li, ovvjament da ġej minn lig Norveġiż, jiġifieri ħajkollu bżonn jidra jiġifieri mhux qed nistennew affarijiet kbar. Imma huwa plejer li
li jekk eżempju ħadd tilab flok Zaniolo ħajtik xi ħaġa differenti. X'hemm bżonn? Naħseb il-prioritajiet żgur huma center back li jgħin, hemm ħafna smijiet li semmew, imma naħseb dik u midfielder. Issa again ħafna smijiet jiena lija li ħajidħol Wijnaldum diġà ħatra boost. Jiġifieri għandek midfielder esperjenza li taraw kol kif joħroġ. Jekk jiġi Frattesi ma nafx. Ovvjament nkunu quite covered midfield, jiġifieri naraw minn naħseb dawk il-prioritajiet imma. L-Lazio bla dubju għandna bżonn Richard Mobile kif semmejt l-ewwel għax għasalna attakkant ta' riserva u għandna bżonn għalija left back aħna l-unika tim jekk mhux fid-dinja biex ma nesaġerax l-Italja li m'għandniex left back xellugi. Aħna jilagħbu Maruzic li huwa Lamini u meta ma jilagħbx Maruzic jilagħab Ħiżaj li huwa Lamini wkoll fuq ix-xellug. Il-fatt li m'għandniex left back xellugi għalija xi ħaġa surreali. Ma nafx kienet il-mistoqsija l-oħra. Għara nistgħu nkomplu mistoqsija nerġa'. Le fim-naħa tal-Juventus jiena għalija żewġ fullbacks bla xejn. Sandro ilu li mar lura 3 snin mhux 4 u laqas għandna backup tiegħu għax jiena deċilu laqas noddu. Onestament. Ċekk l-Allegri, no? Oh, Allegri. Kwadrato fuq naħa l-oħra mbagħad hemm Danilo right, Danilo Improve, le, Danilo għed mill-favoriti tiegħek bħalissa ġifieri. Danilo jtraġġili anke center back. U center back u center midfielder ma nafx kif fejn ma labux. Sewa, mbagħad Kwadrato minn is-sena naqqas immens Kwadrato ġifieri jekk kolli ngħid li għandna bżonn xi ħaġa aħna l-Juventus huma żewġ fullbacks u li jidħlu lura l-players 100% jew kif mhux 100% viċini 100% li kellna niqsin s'issa. Jiddependi aħna, ma jiena li mill-informazzjoni li għandi qed jippruvaw jġibu goler issa. Għax Manjan mill-lider l-inġel tiegħu tkun itwal milli qed naħsbu. Senta tura sanu qdiekom, Iwa, però ejja ngħidu li forsi t-tim mhuwiex komdu ta' Torsano. U fl-istess goaler differenti, għax inti Manjan għandek center back ieħor, jew il-famuż sweeper. Dik kien jisammu. Ta' Torsano differenti, ġab is-sejf u daqshekk, pum, il-bqija goaler biss. Jien nemmen li right wing jgħinu l-Milan, għax mingħajr m'għandi xi kontromessija u Selamakers mhumiex il-livell tal-ew, ġifri, però Ziyech qed jitlob xi 8 miljuni. Jiddependi trekwartista u punt, issa x'ħajjiġri bil-players li hemm, jekk Origi għandu problema ta' injury naħseb jiena punta hemm bżonna u trekwartista jiddependi Diaz, De Ketelaere. Però naħseb jiena ġenerali jekk jitlu l-players li hemm immerġajn il-Milan l-istess ħaġa għandhom il-right back titolari u riserva immerġajn ħalli l-dest issa qed jiranka. M'hemmx affarijiet kbar xi jsiru qed li jisla issa. Mbagħad forsi l-qudiem tibdejjem toll il-livell dik id-differenza. Intom qed jekk misser żball, issa ma naqra Sportiello issa bħala għal-gol. Jisemma Sportiello, Kranjo. Għax Kranjo wkoll mhux qasid jagħmel Monza u għandkom il-Merante wkoll il-third goal. Il-Merante ġib it-tir li jkun temporanju se kien kollu temporanju għal xahar. Ġifieri da 38 sena komandu Merante kien ħajkun jisef ta' Torsano għax-xahar u kelli jiġi Taljan minħabba Champions League. Imma issa jekk ta' Manjan ħad itwal. Li Manjan aħna lidna huwa top player. Mhux għas-sejf biss, ġifieri ġa tara fil-ground, tara f'nofs il-ground jirranġa l-barrir, jifuq il-barrir u affarijiet hekk. Ġifieri dik iridu naraw ukoll issa. Tobu nkunu fil-qosor dana, il-messaġġi konklusivi, il-messaġġ tiegħek, l-segwiċ tal-podcast, il-partitarji tar-Roma wkoll. U sekwaċi kolla ta' serja għu sekammen, fil-qotor. Jien looking forward ħafna għal-sal ħarġiet l-kampjonat. Nixxiq nara players pal Wijnaldum issa nagħmlu x'ħajġibu differenza. Ħadd gost nisma' wkoll naqra minnha ta' Kert eżempju biex insemmi li partikolari. Biex eżempju għalli overachiever aħna naqra disappuntati ma tantx hemm daqshekk punti bejn. Ġifieri dik naqra spinta issa hemm bżonn li mmexxu kemm jista' jkun fiha.
looking forward anki ħabba ħafna nitkellem magħkom ġej. Għatjajna l-ingrazzjoni ta' dal-podcast li għad speċjalment li organizzajtu ma qatt ma iltqajt ma qatt ma tqgħod verament pjaċir bid-diskussjoni li kellna. Minna ta' messaġġ lill-partitarji l-membri tal-klabb tagħna. Minna qalbi nirringrazzjaw għax kemm aħna klabb żgħir insibu għajnuna mill-membri kollha, nsibu entużjażmu kbir ukoll mill-membri kollha li kemm għallu pernexxinna niltaqgħu s'issa kemm m'għandniex il-premessi tagħna l-kull logħba u dejjem kellna numru sabiħ naraw il-lof flimkien. U anke fuq social media tagħna nżommu id-diskussjoni dejjem attiva ta' kuljum ma' xulxin, so minn qalbi nirringrazzja. Nirringrazzja lilek li tal-istedina u ħadd pjaċir li ġejt hawnhekk. U turi laqda kemm forsi sportivament niġġieldu bejnietna speċi hekk ma turi laqda tal-imħabba lejn il-futbol bejn kollha. Mo pjaċir bħal mhux għax ta' Roma lejn Roma jidhom ħafna iktar. Bħal klabb tal-Lazio li għadu kemm twilet, nerra bħalu jkun hawn ta' timijiet oħra. Messaġġ qasil tas-Serja nsegwu iktar il-futbol, nagħmlu pjaċir bejnietna f'ambjent sportiv. Messaġġ qasil Milanisti, welcome anke jekk ma tkunx mal-Milan, għall-logħba ma Sassuolo. Kemm ħafna supporters ta' Juventus magħna ukoll. Ġew nies jgħiduli jiena ġejt bil-flok iswed ma stax niġi tal-Juve ma jiena nżomm magħkom. Mingħajr ma ngħidx kontra l-Inter ġifieri. U nies li nagħmlu Juventini. U naqdu magħna nagħmlu pjaċir. Jiena minħata tiegħi nirringrazzakom ħafna, grazzi tal-li ġejtu. ħadd pjaċir ukoll ħafna li tkellimna u li sanna l-ħsibijiet tagħna flimkien. Ninaqat magħkom billi ovvjament ma' din li semmija dwar laqda, ovvjament il-klabs huma differenti u sport ovvjament differenti, però il-messaġġ għandu dejjem għandu ta' ovvjament il-futbol hija logħba sabiħa li għandha taqgħet dak li jkun. Jiġifieri naqbel magħkom perfettament. Inselli ovvjament għal-membri tagħna, aħna nerġgħu nkunu magħkom dalwaqt. Hemm pjanijiet biex nerġgħu nkunu magħkom s-sena d-dieħla bil-podcast ġodda. Grazzi tal-segwejtuna, grazzi ħbieb tal-li ġejtu hawnhekk, grazzi tad-diskussjoni. Minħa tagħna grazzi tal-segwejtu u l-lejla tajba. Ċaw.